ikom nilqakom għal program ieħor bil-donni kemm jgħaddu malha jiġifieri l-ġimgħat. Irġejna wasalna l darba oħra program ieħor. Flimkien mal-esperti tagħna u flimkien ukoll anke ma' protagonista oħra ġdida llum magħna. Mela jgħinx ningrazzjakom ħafna tal-SMS żied intibatuli, ingrazzi wkoll tal-kummenti sbieħ għaliex anke mal-SMS tal-istazzjoni Flivink daħlu wkoll il-programm tagħna belle donne u vera minn qalbi. Nixtieqkom ningrazzjakom għaliex ovvjament mhux faċli li tella dejjem program. U tamlu ovvjament dejjem differenti bin nies differenti, insomma, kull xogħol fih tiegħu ġvera. Però grazzi ħafna li xnaf li ħafna minnkom tkunu qegħdin hemmhekk u tkunu qegħdin tistennew ukoll il-programmi tagħna. Mela tidher l-SMS, l-SMS huwa li huwa numru faċli ħafna li drajtuh issa 5061-6750. Dak meta ntellgħuh, ntellgħuh biex intkintkom tixtiequ tagħmlu dehra differenti, aħna lesti hawnhekk nistennewkom biex intkom tiġu hawnhekk u tintaqgħu magħna. Nħodu pjaċir tintaqgħu magħna. Għax intkom għandkom iċ-ċans hija tqogħdu tarawna fuq seta televiżjoni, aħna ma nkunx nafu minnu kont isegwina, għax vera. Ġieri forsi nintaqa' magħhom inkun għaddejja jew inkun nagħmel xi shopping jew inkun għadha barra. U sifil ġaħat li sammil li l-program u koll, ringrazzjakom immens. U dak huwa n-numru fejn intkom tistgħu tipparteċipaw. Barra minn hekk, dak il-numru li tidher fuq l-SMS huwa wkoll biex anke intkom jekk tidu saqsuna xi ħaġa, aħna b'hekk nagħmluhom il-programmi għalikom. Hekk intkom tixtiequ saqsu xi ħaġa, tistgħu tagħmlu dan. Issa, aħna ħanatu rigal għal min qed jagħmel dan kollu, talli qed tuħdu l-paċenza li taqbdu l-mobile, forsi saqsu wkoll xi ħaġa li nistoqsija l-esperti tagħna, aħna bħala nikkonoxxement għalikom u ningrazzjawkom ukoll ta' dan, aħna sejrin proprju natukom rigali sbieħ għal min forsi jitla' fatt għandna disa' xhur sħaħ, ġifieri xi ħadd minnkom żgur sejrin terbħu rigal sabiħ li għandna mejda mimlija b'ħafna rigali, rigali żbieħ li qegħdin jagħtuna proprju l-esperti tagħna. Infakarkom ukoll hemmhekk qegħdin taraw ir-rigali żbieħ iva dak kollha x'kemm saqsien imma xi prodotti jew ieħor irdu nagħżlu le. Dak li qegħdin taraw fuq il-mejda huma kollha tiegħkom imbarra dak lit. Imma pija l-allox jisaw tuħdu ukoll. Pija kollox kifinu u bran mejda. Tajjeb, tajjeb li kollin fakkarkom ukoll li minna ufti tiħor se nintaqaw ma Lorna, għan itkellmu fuq prodotti li huma interessanti ħafna, fuq l-irtok, però l-lum għan użaw l-odda li iktar importanti biex tagħmel l-irtok tajjeb. Għan itkellmu ukoll fuq prodotti ġodda tal-Extreme Trading, ġifieri xi ħaġa ġdida speċjalment għal min għandu xagħru żejtnija. U anke min ibati bil-fwawar. U bisħana llum iva nsibu wkoll anke prodotti tajbin għax-xar. Ħan intaqgħu wkoll anke ma' Lucien illum għandha kollezzjoni bi ftit, blues vera ftit. Ġifier tajjeb li tintaqgħu għax kulħadd toġbu din meta ovvja minnhom fuq ftit, żgur se jkun hemm ħafna li jkun qed isegwuna. Madorjett ukoll ħankompru nitkellmu dwar il-krema tal-wiċċ li ovvjament waqafna l-ġimgħa l-oħra u ovvjament illum se nkompru nitkellmu dwarhom. Massiv għandna wkoll prodott tajbin speċjalment għal dawn iż-żminijiet li jkun hawn issa nibdew bl-influenza. Ma' Josette, ma' Josette ukoll għandna kollezzjoni sabiħa, kollezzjoni ta' ħwejjeġ li huma klassiċi ħafna l-aħħar anke għal xi okkażjonijiet, insomma, dan huwa aktar fil-programm tagħna belle donne l-ora tajjeb li tibqgħu magħna u taraw ukoll il min għandna bħala protagonista nkunu nistgħu nibdew il-programm tagħna u nibdew anke bil-prodotti tagħna ħalli nkom ukoll tkun tistgħu iċċemplu u takkwistgħu il-prodotti li jkollna fuq dan l-istazzjon F Living il-programm belle donne. Iħa naraw flimkien min il-protagonista tridux? Naraw flimkien? Tlaqna. Jina jisimni Jacqueline Demek u not ħalaxa. Bħala xogħol id-dar noħsib il-familja u noħsib l-affarijiet li hemm bżonn nagħmel id-dar. U passatempi naqra u ġiri mur nimxi ħafna drabi. Inħobb nilbes ġeneralment il-biesi. Oħti ħajritni biex niġi. Għamilt makeover oħra ma xi 15 years ago. Ma jdejjaqni xiex dejjem nipprova nkun aħjar. Xoġo b'naħseb jina nirrispetta l-kulħadd. Jina dħalt bħala snin avventura biex nerġa' ifimni. Biex nipprova nkun dejjem aħjar. Fil-programmi ħoġobni il-parili li jagħti l-hairdresser u l-beautician kollox ħoġobni fil-programm.
نسلم لكم على درب وهرة ونلقاو مال الأول للماريو. عملوا لنا الجمال وهرة رايتو ما رايتوش البروغرام في ريبيتيسيون تاعك تاع اللي عندنا من فوق شامل اللي عندنا من فوق مانيش تعزى زعما اخ ما تبديت ستريبيا لنا هي كيكو تاف لا ما رايتوش ملا نسلم الدو كلها اللي ينسبوا منك معنا ونبداو مع الاول نلقاو للماريو فين نسبوا كل البرودوتي تاعنا ونك برودوتي جده لو مانا برودوتي جده معنا ما نمنيش ما نعرفش شي فوقهم دا ولا بريس لي متى تجيب لنا برودوتي اللي نكون جا تكلمنا لو نكون جا ايكول افتيت انفورماسيوني داون جو السرام ما داون ما نعرفش شي فوقهم هاي دي نفتي تايبين حفله Zero degrees. Zero degrees. Zero degrees Celsius. Malla, actually zero degrees. It's zero degrees. Zero degrees Celsius. Celsius, I think. Umma tajbin, għal minn għandu xaru oil ħafna ġifieri, jew minn għandu xaru scalp sensitive scalp. Tifhimni? Li huma zero degrees ħad tħoss li scalp kiesħa. U meta tużahom ix-xampu ħalli ħal 5 minutes u tħoss l-iskalb friska ħafna. Ġifieri, ħalek mhux qed nifhmek sew, permettili. Għaliex naf li l-kondizzjoni ta' xar li tkun l-iskalb l-qurija biex niftehmu żejtnija, insibu li hija waħda mill-fatturi li jibbagħtu ħafna tal-spettaturi tagħna u meta jiċemplu jew jibbagħtulna xi mistoqsijiet ħafna minnhom minħabba l-fatt li jibbagħtu bil-qurija żejtnija. Hawn min jgħidlek il-qurija żejtnija u mbagħad ix-xagħar jittarf ikun xogħod, però jiġi kultant issib min jgħidlek jien nipprovu mill-prodott kemm ipprovajt isnaqgħet ma sebt kaptu. X'differenza għandhom daw? Mala, għal-oil hair ħansibu wkoll. Infatti għal-oil hair ħajkun għandna xampun tal-oil hair ukoll. Pero dawn qegħdin għal ġiex fatturi, qegħdin għal minn għandu fatturi differenti. Għal minn għandu oily hair, oily scalp, alright? U għal minn għandu sensitive scalp ukoll. Qed tifhimni? Għax hawn minn għandu sensitive scalp anke. Meta tgħid sensitive scalp x'hija? Sensitive scalp hawn minn għandu sensitive scalp li jew taħarqu jew tieklu. Anke kif jiża xi shampoos ma jħossa l-iskalp tiegħu jisaq jibsa. Qed tifhimni u tiġew. Infatti dawn qegħdin tajbin għal dawk l-affarijiet ġifieri. Jiena nużahom ħafna ġifieri minn duġow, ġifieri. Ġifieri ġabtu jgħidu tipprova ma jiena bat magħhom ġifieri u sajjin nużahom sajf sħiħ ġifieri. Anke kienu tajbin jekk tmur il-baħar wara s-sajf, qed tifhimni jekk għallek dik rasek tkun taħraq xin tużahom lilhom tifriskalek, tħoss il-ġilda friska. U tħossax cool. Għalhekk qegħdin zero degrees cool. That's it, u tħossax fresh, tħoss l-iskalb tiegħek. Ġifieri għal min iħoss sħana kbira fir-rasu. That's it, jista' jużha lilhom. Anke forsi baħti bil-fwawar. Bil-fwawar jista' jużha lilhom ukoll. Jiena persi xari oily, sibthom tajbin ħafna ġifieri. Li sibt ħallula kix-xara, anke x-xara ħalluha soft ħafna. U xin tuża x-xampun, anka x-xampun biss, ġa tħoss ix-xara morbida. Ittajt li inti dik xarek żejtnija, meta tużhom, kemm iddum biex terġa' taħser xarek? Atlis inġebbet l-ittim. Okej. Biex min jgħidlek la, da ġa taħser. Ma min inġebbet l-ittim, jiena kont, minn jek taħser fil-ħodu, għal-filaxija, għal-filaxija stess, ġifieri, jgħidlek sala fid-disa jew fit-mija xin qomt sel-ċari, sa kemm mur biex norqot l-axra bil-lejn jew id-disa, Tkun ġa oily, ġifieri, tkun ġa oily, jidher ġifieri. Minn dejjem kontek, Mario? Le, mhix minn dejjem, anke xagħri nbidel ma' żmien. Issa xi wieħed nikber ġifieri. Bidel, bidel xagħri ġiri at least għadu hemm. Imma fajni ħafna. Menti ovvjament raġel, manka mara tara differenza f'xara ma' żmien. Hawn min jgħidlek isma' nbidel m'għadux kif kien, pereżempju qabel kont kelli xagħri veri dry, iżda f'daqqa waħda ma' fġara xagħri beda jiżejt. In-nisa jew kont. L-ewwel nies għandek tendenza li nisa l-hormones meta taqleb ċertu age ħajkollok taqliba fil-hormones tiegħek. Għandek dawk dejjem dawk tliet snin, erba' snin għaddejja bil-hormones. Sakemm tarġa' tissettilja kollox. Qed tifhimni? Allura il-mara għandha żied tendenza li ħadd bagħti żied ċertu affarijiet. Għan-nisa tajbin ħafna fi minni dawn l-affarijiet, speċjalment dawn ix-xampuns, għal minn ibati b'daw l-affarijiet, anke jgħidulek fil-liedek, fil-li toroq ħafna u sħanat kbar u sħanat fir-ras.
U ma jfissirx li għandek xarek twili u xarek qasir, għax jina għandek rutti għandhom xarek qasir ma rasom. Ma dikki għamil minn ġewwa. U koll jier u ġifiri sistema ta' ġewwa għaddeja minn changing kbira tkun. Tista' tuża tip ta' prodotti eħed, tista' tużahom peress illi ħajħallulek il-ġilda tiegħek friska u tibqa' friska rom. Meta tużahom inti ħatħoss anke wara għax inti xxu tagħha, qed tifhimni ħatħoss l-iskalp hekk jista' miftuħa. Jista' għandek rasek miftuħa. Bħal meta inti tuża prodott li friska. Mhix kiesħa, friska. Tħoss pjaċevoli ma dejqekx jiġifieri. Għal ma taġġiġi tkellimna dwar il-prodotti. Inġi l-bio, men, fuq s-sfe. U s-sajt nieħe. Ġifiri, ġifiri. Mux biex nħazel bio. Le, l-ma ġifiri bajt nizel, bio. Għan ġirtu ħdu xawar. Bisħana, l-ma bisħana ġifiri kolli. Kolli, vera jaffetwa da. Jaffetwa, meta ġifiri kelli sħana, il-xampun nejt. Għan il-ħasar bħal ġifiri, jisak t-kulja bħi. U vera, ġin, t-tati xat, t-tifu pjaċire, t-tifimni. ċinu mamul, għandek xie. Dak mamul minn. Għandek naħseb xie huwa wart friski bħal mint naħseb. Għandek il-mint fihom? Għandek fihom il-mint. Fihom il-mint ukoll. Bil-fors, għaliex huwa wieħed mill-iktar huwa wart li tħossok. Huma tajbin ukoll għal min għandu ġifieri min juża l-keratin treatment, il-karatina treatment huma tajbin ukoll. Anke min juża l-keratina okej. Jista' jużawhom. Jista' jużawhom, tajjeb. Issa għal magħhom dak iżin għandek tnejn għandek ix-xampun. Għandek conditioner ta' right. Għandek xampun u ieħor conditioner. Alright, alright, alright. Tajjeb. L-istess prezzijiet ta' xampu l-conditioner? L-istess prezzijiet. Li għandek ammont ikbar, għandek dan il-kbir illi fih ammont ta' 800 jew 1000 ml dan fih. Mhux qed nara kemm fih. Qablu f'idejk dak kien qed naraw dan huwa mask qegħdin taraw ukoll. Li għanna il-xampu għanka il-conditioner għanajdilkom u għal il-prezz. 700 ml u prezz u għata 1950 kbir mux ħazin kif għedin taraw u għata 700 ml. U li ħortu għanna u kol iżar ta' 250 għal-prezz ta' 1970. L-għu għat 1950 u l-ħor 970. Għal minn forsi jishti jiprovom, najt jina kiku jena najdilom jiprovaw iżarek, forsi kli kun jajt. Għanni prova għanna kifu, specialment minn għandhom xarru zejt. Jina jile meċom il-ħanna, ġifiri minn ħadhom rispond. Staħħom tajjeb kelli ġifiri. Għaxa kemmu tajjeb un bat il-kbiru għaktar prattiku. Li intoġbu, raw il-differenza, jina nista nejta għalli jom jina ġifiri. Għaxa jirin użaxħom, jirin użaxħom sajf sħiħ. Għanna xie għanna l-Mario. Ġifiri, siftom tajjeb. L-istilista stess. Anka il-xara, il-xara għallu għu differenti, anka xie tiblaw jaxħa. Xara tġiżet silki narraħ. Mela, dan huwa prodott għal min għandu xaru li forsi qatt ma sab soluzzjoni għadu dik il-qurja li tkun żejtnija u prova kemm prova llum għandkom prodott ġdid grazzi għal Extreme Trading tal-fgura għandna żgħir kif ukoll anke il-kbir iż-żgħir huwa għall-prezz ta' 970 u l-kbir huwa għall-prezz ta' 1950. Allura dak li jkun wieħed jista' jipprovhom u x'vera jista' jipprova żgħir u mbagħad hekk jogħġbu jista' jmur għal dak il-prodott li huwa l-kbir. Għandkom isibu x-xampu anke l-conditioner u l-prezzi tal-ikbar mill-ewwel ta' 1950 u ż-żgħir 970. Issa malaj għal magħhom hemm il-ġel dan huwa foroj li ħin. Għaliex qed tgħidli għal magħhom? Għal minn għandu xahru żejtni. Okej. Għal magħhom hemm il-ġel. Il-ġel għaliex minn għandu xahru żejtni mhux suppost jagħmel xahru b'ġel. Ma dan il-ġel li qed għal minn għandu xahru oily qed qed tapposta qed for oily hair. Tifimni, għax għandu ċertu kimiki illi xara ma jżejt mux jżejt. Jina, fimni, l-ħanut u koll l-istess jimxi, ħafna ġifiri minn provaħ. Setting ġel tal-verbena moisturizer. U li għandek l-ġels l-oħra, dan, forse tħatmu użiet l-qoddim biħ, nitkellmu użiet fuq. Ok, mela dak nitkellmu fuq u l-ġimad diħla, għankom. Ma ħallilekx dik xara xin titfarrak bajda. Għandu tendenza. Ġerż ikunu matafxinti dħalli l-ħafna. Ħafna minn juża ċertu ġel illi jgħidu l-ek jitfarrak u jisir rabja. Dak ma jagħmilix. Għalhekk ġifier nitkellem fuq, dak ma jagħmilix. Xorta ħantikom il-prezz għax jgħid fidejja 762 imma l-ġimgħa d-dieħla se nkomplu nitkellmu fuq il-ġel. Nitkellmu pareġġu x-xampun li jmur ma daw ukoll. Alright.
Mela, infakkarkom li din taraw il-xampus li tkellimna dwarhom, l-Extreme Trading tal-Vgura, l-aktar informazzjoni tistgħu ċempru fuq 2166075 jew 2182021. Ningrazzjawkom ħafna tal-attenzjoni, bqgħu magħna għaliex minn hawn ftit inħol ukoll se nkomplu nagħmlu aktar il-kejjel li huma żgur interessanti kif din taraw illum ukoll magħna kellna prodotti ħol ġdid mill-Extreme Trading tal-Vgura. Bdejna din is-sena flimkien ukoll ma' diversi prodotti u għandna diversi prodotti ukoll ġodda plus li ovvjament ikolna diversi prodotti oħrajn u anka ħwejjeġ per eżempju li ġibina wkoll Giosette li ħadd naraw minn ftit ieħor anka Lucien kollezzjoni żgur tajba llum ukollna fuli anka Lorna ġabetilna xi ħaġa interessanti ħafna dik il-mara li tħobb tagħmel l-irtok. Imma tajjeb li tibqgħu magħna għaliex dawn kollha se jkunu minn hawn ftit ieħor. Mela nilqa' miegħi issa lil-Lorna u nilqgħu wkoll il-prodotti li għandna hawnhekk tal-Golden Rose Goose għad toħdu pjaċir bil-prodotti li għandna llum speċjalment tal dik il-mara tkun qed tistenna propju il-prodotti tal-Golden Rose. Kif inti? Alright. Tajba, tajba. Mela, jiena meta nara anke daw il-prodotti nħu gost għax nibda ngħid llum għandna aktar informazzjoni fuq xi x'ħan nitkellmu fuq il-brushes u fuq u fadġi bda ngħid ngħid ara dik għandi bżonna, dik għandi bżonna. U nibda nitħajjar. U nispera anke telespettaturi jekk ikolhom bżonn xi ħaġa minn daw il-prodotti, misbuħu faċli li iċemplu anka ħalli kun jistaw jakkwestawom. Mela li kont ngħid ukoll kellna ħafna rispons rigward l-irtok. Lorna, qed ikollok ħafna rispons, kellna wkoll minn saqsina diversi ukoll mistoqsijiet jixtiequ jarawk tagħmel. L-eyeliner, aħna ġemma l-oħra minnha. Imma naħseb tal-liquid eyeliner. Iva, tal-liquid eyeliner. Ixtaqqu li jaraw għax inti għad sa torrihom kif ħajsiru l-foundation. Umma il-foundation li huwa prattiku. Ora ġifieri f'idejk ukoll. Imma llum ukoll għandna sezzjoni ta' prodotti li huma verament importanti. Dawn huma nistgħu ngħidu l-għodda biex ikollok l-irtok sabiħ, biex ikollok irtok tajjeb, allura l-għodda hija xi ħaġa importanti. Jekk ma jkollokx għodda tajba, jista' jkollok ukoll l-aħjar irtok, l-aħjar make-up u prodott. Però dawn huma naħseb ovvjament l-iktar prodotti li wieħed ikollu bżonn. Ħanħalli f'idej Lorna ħad tispjegalkom fid-dettall kull prodott li għandna, ħalli ma nħuħdux aktar ħin u santukom aktar tartu mbagħad l-informazzjoni dwar il-prezzijiet. F'idejk Lorna. Fil-fatt vera Romina, jekk ma jkollok ġalodda l-makeup joħroġ differenzi. Illum forsi dak li jkun jkun għarqata jara daw il-brushes kollha, għax ovvjament il-mara tad-dar forsi ma tkunx imdorrija tuża tal-brushes kollha. Però ħan ngħidilhom wieħed wieħed għal xi jintuża flimkien mal-pressjo biex forsi bniedem jgħid ara dihom qosni mela jiena jkun jista' jxexxaw jistgħu jinxtraw wieħed wieħed ovvjament. Mela nibdew minn din naħa għandna l-angled brush jgħidula di di tintuża għall-brusher. Fil-fatt qiegħda jekk tara x-shape tagħha qiegħda angled mhix dritta u qiegħda hemm biex jitgħinek timmuvja l-blusher ovvjament tagħti l-forma tat-cheeks. Ovvjament għall-blusher insibu iktar minn waħda. Di Romina, di tiswa 9 euros. Ok. Mbagħad hawn di. Di differenti fit-ton. Hija tonda, eħe, hija ikbar. Fil-fatt di l-brush hemm min juża għall-brusher, però propja hi qiegħda l-powder jew inkella l-bronzer biex inti ovvjament tilħaq il-kollha. Din il-brush qiegħda 10 euros. Ok, kif qed naraw anke prezzijiet huma tajbin ħafna u kif qed naraw ukoll prodotti verament tajbin u anke x-xall li huma magħmul huwa vera soft u ġvera fil-fatt ħut minnhom ikunu materjal mix-xar taż-żwiemel, eżatt. Di hija retractable brush di qiegħda tajba l min ovvjament biex bniedem iġorra miegħu. Tinalek per eżempju. Ma se tħammiġlek, ma se tħallek. Di l-istess, di hija brush għal-powder, jiġifieri, u kif qed narawha hija komda ħafna biex bniedem. Kif naħseb li sa tuża x'ikelli bħala jiena wkoll. Jiena taf x'konna ġieli konna mila żgħira hekk ara. U konnu żgħal blusher.
Eħe, un-bat ovvijament jek tiftaħ. Un-bat kod niftaħa. U per eżempju, għan nilħaq ukoll erja kbar. Ovvijament, toqgħod attenta x'blaxer tuża, x'hekk tuża blaxer skur, inti kellek tiġi ħadd tuża l-powder. Ħadd iġi skura, fimt? Wieħed irid joqgħod attent għax ovvjament hekk inti ħadd li ma ħatuża ovvjament il-powder l-ewwel. Un-bat ħadd tuża l-blaxer, ovvjament meta tużhom daw il-pnisel inti ħadd tnaddafhom. Mhux hekk, u però għal min irid tuża waħda żgħira Romin għandna żgħira hija ż-żgħar ferġa. Dik blakka ver, kif inijem, mawx vera. Mux bħal dik il-ġurramija. Kem edin daw? Mela, il-recreatable edin 9 euros. Di. U di zaħira net edha 7 euros. Dik edha 7 euros. Mela, di edha 9 euro. Tajjeb, u l-oħra iż-żgħira edha 7 euro. Ok. Issa għanna daw iż-żgħar Romina daw għal min ovvjament irid iġorrhom miegħu qegħdin għall-eyeshadow. U komdi wkoll, eh? Komdi, għandek pakketta tlieta. Eh, vera. Għandek naħa sponge u naħa brush, ġifieri ovvjament anke inti peress li għandek tlieta tista' tużhom għall-kuluri differenti għax inti jekk ħadd tuża ċ-ċar imbagħad mhux se tuża l-iskur fuq l-istess waħda. U daw jiġu pakketta tlieta 7 euros. Okej. Għankom naraw iżjed. Għawek għanna il-recreatable lip brush, ovvjament di. Xinu? Għal-pencil, għal-lipstick. Pero jgħat tingħala, mhux miftuħa. Iġifieri, biex inti ġurramija. Minn taħt, ok. U dik tgħinek ukoll biex anke tagħmel il-lipstick tiegħek iżjed fil-pożizzjoni fejn tkun tridu eżatt biex anke ma toħroġ barra anke mix-xoffa. Kemm jgħat dak il- Jgħat 7 euros ukoll. X'għajdulu da lip? Librash. Librash, ok. 7 euro, kif għedin għan għaraw dejjem prezzijiet tajbin, dejjem infakkarkom, dejjem sa' disarba seba, seba 2, 6, 1. Umbat nsibu din il-brush li jeda jem għall-eyebrows u għall-lashes biex bnidem ikun jista jippetna l-eyebrows u għedha għall-lashes u koll, tintuża ġifiri mizzewċ naħat. Din il-brush jisiba għal-prezz ta' 6 euros. Ok, li naraw dejjem li huma il-prodotti tal-Golden Rose li huma professjonali l-aħħar u kif qed intraw kemm nsemmilkom il-prezz għax il-prezz huwa verament tajjeb. Dik għarf li rajna wkoll biex ovvjament dak li jkun jista' jpetna l-men ukoll u jġibhom bil-forma tajba anke l-eyebrows. Mela issa ħammorru għal. Issa nsibu wkoll concealer brush di bi qiegħda ċatta qiegħda bħal foundation brush issa niġu għalija bħal qiegħda żgħira biex tgħinek inti tilħaq l-erja ta' fuq għall-lajnejn mad-dawra naħseb tal-lajnejn. Jew inkella jekk bniedem irid jagħti xi ponta partikolari. Okej, il-prezz. Edha l-prezz ta' 6 euros. Okej. Mbagħad ħammorru issa għandna l-foundation brush. Din il-foundation brush li ħafna forsi. Hija importanti ħafna, Romina, għal min forsi m'għandux. Din il-brush hija importanti għax il-foundation vera jiġi kulur wieħed all over biha. Għal min forsi tibża li juża ċertu. Forsi dak li jkun mhux komdu mal-isponġis. Din il-foundation brush qiegħda l-prezz ta' 8 euros. Għal-min forse se gwina din jaraw u koll li dawna il-prodotti u jħet jista jisib minn kollox dejjem infakkarkom li dawna ma l-prodotti tal-Golden Rose din sabu ġew l-fgura mela u nek għammur għal xaħġa. Għawek għanna blusher brush oħra, jiddependi ovvjament il-persuna kemm kun komdu kemm irrida wisa minn fuq, ġifiri il-Golden Rose għandhom iktar minn waħda skont ovvjament il-size li jridu. U din jeda għal-prezz ta' 9 euros. Mbagħad għandhom eyeshadow brush. Biex ovvjament tagħmel l-eyeshadow. Issa l-eyeshadow brushes jista' ssib diversi għandna. Il-Golden Rose għandha nistgħu ngħidu ammont kbir ta' brushes li huma għall-eyeshadow. Imma ovvjament aħna ġibnilkom waħda li hija l-iktar forsi prattika wkoll. U għedha għall-prezz ta' 8 euros ukoll di qiegħda miżewġ naħat Romina vol diri dak li jkun jisuha. Eżatt, għandkom ukoll anke fejn tagħmlu taħt l-għajnejn dik il- Għanna naqra naqtar, jgħed ftit għada zaħira l-għara slajt. Għandek engels differenti. Il-lajs, kemm għedha dik? Dik għedha għal-presta 8 euros. Il-lajs, interessanti, għandek t-nejn. Vera komda dik. Vera komda, minna ħaw minn uħra. All right, il-lajs il-lum. Roset, ok? Ġibti l-om u koll il-face brush. Din, di u koll għedha għal-foundation, Romina, di normalment. Jeda komda ħafna. Iwa, di jeda komda ħafna, specialment. Jena li ktalli nuża għall-irġiel, għax di titħol anka ġo l-leħja. Ovvjament, aħna fuq il-television ikonna bżonni, ma jekk forsi bniedem, għandu xi okkażjoni partikolari. Tajba nisa wkoll, però għall-irġiel da iktar prattika għax ovvjament
għanda il-pil taħħa tapposta biex jidħol għall-pil-leħja. Very good. Dieta għall-prezz ta' 8 euros. Very good, proset. Mela, ma jgħu suċu kol għanna. Ma jgħu suċu kol l-sponges, ovvjament. Għanna diversi sponges għawnek. Għanna l-puffs, għanna l-sponges. Għanna daw edin sitta romina, ġifiri taqta skont. Kont kemm ikollha bżonn. Kont kemm hemm bżonn. Mela fuq min. Ok. Mela hawnhekk għandna sitta. Ovvjament tinfetaħ skont kemm hemm bżonn. Jem toħdu b-baħda, ovvjament, un-baħt, ma ta' tħamġu għasew, ta' sew ta' abdu tal-mua. Daw jisaw jinħaslu. Daw jinħaslu, jibarom. L-importanti, għanzi, li dak li kun bejn darba uħra, il-ahla ħasew. Il-ahla ħasew, all right. Ovvjament, jek imma telħax tinxifla, għandek. Naħseb kolla jinħaslu, jisom li għandek, biex vera xidru li huma. Eda l-prezz ta' 4 euros. L-oħra. Għanna l-oħra hija n-normali ngħidilha jiena qed tirġob li kulħadd ħafna min-nies jużawha. Edha għall-prezz ta' 250. Okej. Din hija sponge naqra partikolari, din interessanti. Forsi hawn nies li rawha. Ara naqra l-forma tagħha l-kulur tagħha kemm għandha. Din naħa ħadd tikkaverja lek il-witch. U din naħa forsi għal min irid jilħaq taħt l-għajnejn għax hemm midha tajba bil-punta. Tilħaq l-għajnejn. Għandha l-materjal tagħha soft ħafna ġifieri kull ma qiegħda 450 u tista' tinħassel. Kellu kemm hemm prezz tajjeb 450. 450 u fil-fatt kont għadin nitkellem għax tlasa wasal tal xi waħda għal dik tajba. Għal li tħajġitna l din. Dan għandek pakkett ta' bit-tnejn latex ukoll qegħdin għal prezz ta' 250 daw huma l-istess tipo daw jinħaslu normali u bad għandna il-puffs. Għandek il-puff iż-żgħira għal mal-powder li qiegħda għal prezz ta' 250 pakkett ta' tnejn u l-puff il-kbira għal powder ukoll li qiegħda għal prezz ta' 4 euros. Ok, l-lum kellna xalata u zgur sejrin iċemplu ta' kwesta għalix aħna n-nisa ġvera daw l-affarijiet iħajruna u ovvjament huma bżonnu kollu ġvera xi dan huwa program biex dik il-mara tħoss aħjar u biex tħossok aħjar u biex tħossok ukoll li kollok il-prodotti li jkollok bżonn huma wkoll dawn parti mill-prodotti li aħna n-nisa jkollna bżonn kamon. Kulħadd millum il-ġurnata jagħmel il-makeup, kulħadd ħafna ħana jgħidu hekk li jagħmlu l-foundation jew għandhom bżonn ukoll xi prodotti għal xi darba jew oħra dawn huma prodotti li jispiċċaw ġvera, pereżempju li qegħdin naraw bħalissa dawn l-ispanċis, naslu kemm naslu baċċi kultant ikollna bżonn dik il-oħra ġdida u llum bil-prezz ta' 450, prezz ta' 250, li verament għandna prezzijiet tajbin sinjuri. U naħseb li verament tagħmluna bil-prezzijiet li qegħdin ngħidu għaliex huma prezzijiet tal-ġen u prezzijiet li anke jilħaqhom kulħadd u ġvera. Mmorru għal dak li għandna bżonn. Hemm bżonn itoq dak li jkun jixtri l-kwantità, imma l-bżonn huwa bżonn ġvera. Mela nfakkarkom li Golden Rose, sa ċemplu fuq in-numru li qed jidher bħalissa, il-ħinijiet naturalment anke ħinijiet minn filgħodu, minn is-seta' filgħodu, sew ta' waru f'sinar, imbagħad terġgħu tibdew mill-erba' ta' waru f'sinar minn iċempel u anke sas-seba' tistgħu ċemplu f'dawka il-ħinijiet. Nirringrazzjakom ħafna anke meta semmu l-programm tagħna, belle donna ħalli anke ikunu jafu wkoll is-segwitu l-programm tagħna u jistgħu wkoll anke dak li jkun jitihom xie discount uħollu. Mux hekk? Mela, hemmhekk rajna il-prodotti kollha tal-Golden Rose li ġabetina propju l-orna l-lum. Kena xalat l-lum seta sen użaw aktar tar taħna. L-lum għanna protagonista għara ġdida, għadni jima tqajt maħħa. Jina tqajt maħħa, vera helwa, helwa ta' vera. Proset, jina għadni kam rajt aftit, ovvjament, għadni ġaħna nibdew il-program. Dan, soltu nintaqa maħħom fil-bidu, ma tkunet ta' maġiċ. Imma jizdarajt fil-introduzzjoni, minna għamnek dejmin sellem u koll l-Lorraine li għanka tuħad liħsib l-dawn il-protagonisti għanka ma tajġi ġuwawni, għalli xik ovvjament l-għu ma jenta għu malori. U grazzi ħafna tal-li medin t-parteċipaw. Dejmin fakkarkom u koll issa rigward l-SMS li huwa 506-1-6750 għal dawk li jishtiqu jipparteċipaw anka jisaqsu xi ħaġa fil-programm tagħna you're more than welcome. Nħobb jaċir ħafna nisma l-kommenti tagħkom sal-biraħ stess kont għadni kemm irġevej diversi wkoll mistoqsijiet. U mhux hekk biss, kellu wkoll minbagħad bil-posta xi ħliq. Bad bil-posta, biex jisaqsi mistoqsija, jinsibtu għan xie riċetta partikolari, imma kien hemm ukoll minsaqsa xi mistoqsija li rridu nadduha propju jekk min is-sejra żball l-Lussien, l-Lussien irid ngħaddiha. Mela, ibqgħu magħna ħalli nkomplu għaddejjin b'rikejjel żgur se jkunu interessanti għalikom it-telespettaturi.
Okej, mela nilqalkom għal darbu ħra, mija jina ġejt viċin Lorna, għax jina ovvjament li uwetkom nħobb nżomm għal-weda tiegħi. U flimkien ma' Lorna llum se norukom kif tisgħu tapplikaw il-foundation. Illum ukoll għandna telespettatriċi verament ħelwa ħafna. Fil-fatt fil-bidu bdejt nisma' ħafna kummenti bla bdew iddeħlin anke l-esperti u jgħidu li fuqha għax inkun għadni ma ntqajtx magħha, intaqgħet magħha Lorraine u ġvera meta ġiet hawnhekk u għamilni l-intervista. Iżda kulħadd beda jgħid li fuqha, però nista' ngarantilkom jien illum il-mara Maltija u għawċija hija verament kif tabattajt. Tal-familja li tħobb tassoċja ruħha anke mal-persuni u ġvera. U l-istess ħaġa llum għandna lil Jackie jekk ukoll mal-ewwel kif intqajt magħha ndunajt għax qaluli tidher li qed tożgur li tidher mal-ewwel daħqa li daħqet tinduna l-persuna kemm hija għomli. U minn hawnhekk nilqgħu magħna lil Jacqueline u ġvera minn fejn inti fakkar mill-Msida? Toqgħod kont toqgħod l-Msida? Qabel. Qabel, imma llum il-ġurnata. ħafna żmien noqgħod ħalaxa. Ħalaxa, issa hija tagħmilha mal-ħaxqin kif jgħidwa. Mal-ħaxqin. Inselmu l-daw kollha tisegwuna bħalissa u ġvera. Kif inti? Tajba ħafna jiena. Alla x'għoġbok li tiġi tintaqa' magħna? Jiena dal-programm dejjem interessani. Ilek issegwih? Tkun ilek issegwih. Ħafna nsegwih. U oħti nominatni. Ej saħej, x'isimha? Mary Louise. Inselmulek Mary Louise u ngħidulha grazzi wkoll tal-li ġibitilna wkoll lil Jacqueline hawnhekk. Tiġi tgħid li niġi fil-programm tagħkom. Proset, qed tieħu gost magħna. Ħafna. Qed tara forsi xi nistaqla qrejbin iktar mis-soltu, forsi fuq televiżjoni meta nċidru. Hawn naqra. Ewwel tkunu kuntenti, kulħadd inħobbu kuntent. Ekku m'hawnx għalik. Nispraw li aħna nagħmlu kuntenta wkoll issa hija. Le, jiena kuntenta ruħi. Kollox minni. Ara, imma leħ jekk ma jaġbok xi ħaġa jdilna. Le, jiena minni hekk ġifieri. Imma ċerta li laffert li ħanamlu lek ħajin ta' jintorġbu. Mela, żgulli. Imma x'tara. Insegwi l-programm. Insegwi l-programm, mhux vera. Illum se nuru anke telespettaturi tagħna kif isir il-foundation. Kien hawn ħafna min saqsilna foundation. Kif isir il-foundation? U bil-brush, u bil daqqa semmu l-sponge, u daqqa semmu l-idejn. Illum se nurkom kien ħad tkun faċli ħafna biex tagħmlu naqra foundation. U llum binaqra ftit għodda tajba u foundation tajba, kif spjegajnilkom, u koll tistgħu tagħmlu wkoll foundation tajba fil-wiċċ. Mela ħanna rukom ftit, kif inti hi? Għal-darbu ħana nerġgħu nilqgħu hawnhekk, ħana naraw naqra kif ħatagħmel il-foundation. Peress li urejnihom il-brushes, ħa nurihom di darba l-foundation bil-brush. Eżatt, brava. Mela ħana raw ftit għax hija importanti ħafna, għajdilna ftit x'għad tagħmel. Mela jiena qed nuża il-foundation mousse fuq Jackie peress illi għandha daqsxejn ta' żejt fuċċa allura l-mousse ħajjimxi aħjar. U qed nibħa' napplikaha bil-brush, din hija l-brush apposta l-foundation iċ-ċatta. Kull ma ħanagħmel jiena kemm immexxi il-brush all over the skin. Ħanarukom kemm ħad tkun faċli. Ħafna tapplika malajr ħafna ġifieri kull ma trid tagħmel ovvjament tolqot kull imkien. U bija stess inti m'għandikx problema għax bija stess qed tiblendija. Qed nurukom ukoll shots mill-isbaħ biex anke għandkom stess tkun tistgħu anke taraw kemm hi faċli li tistgħu tagħmlu għandkom id-dar. Aħna dak li konna hawnhekk nużawhom fuq il-protagonisti tagħna. Ħalli tkunu tistgħu taraw ħafna żjed l-affett meta nużaw il-prodotti li aħna nirreklamaw propju fil-programm tagħna Belle Donne. U fl-istess ħin anke għandkom stess tagħmlu l-kuraġġ tkun tistgħu anke tippruvawhom. Qegħdin nużaw ukoll il-brush li tkellimna dwarha qed taraw ukoll kemm hija faċli. Għaliex ġa qaltilna wkoll Lorna li meta napplikaw bil-brush il-witch all over juħu l-istess kulur, jiġifieri m'għandna l-ebda biża, issa qed għad tisbuħ. Tajjeb, issa hawn ħafna nisa jafu jisbħu ġifieri mhix xi ħaġa diffiċli, imma l-istess ħaġa jiżin nisbgħu wiġna aktar ikun delikat għaliex anke l-brushes li aħna urejnikom anke l-brush li aħna aktar delikat. Hekk minn issir żball anke l-brush bħal dawk il-prezzi tivarjaw minn 9 euros għandhom isibu wkoll ta' 7 euros. Insomma, minn għalli għadik 9 euros minn issir żball. Jew jgħu għandna tnewx bija. 9 euro 10 xi ħaġek. Alright, mela hawnhekk qegħdin naraw ukoll importanti li nduru mad-dawra tal-imnieħer, mad-dawra tal-għajnejn, mad-dawra wkoll tal-parti tal-geddum, ma' xuftejn u nibqgħu niżdiem xejn bl-istess prodott li konna bla ma' nerġgħu napplikaw prodott tal-foundation mad-dawra tal-ħonqa. U hemmhekk għandna il-bażi lesta
araw kemm faċli u kemm iġġib il-witch verament bright. Di waħda mill-brushes tajbin, eh? Di hija waħda mill-brushes li ma tistax toqgħod mingħajrha. Tajjeb, mela, Lorna Mulliet, għajdilhom ftit. Għajdilhom dwar il- ovvjament il-prezzi tiegħek tal-irtok li inti ovvjament tagħmel fuq il-telespettaturi tagħna li huma l-klijenti wkoll tiegħek. Mela, l-prezzijiet baqgħu l-istess bħal tas-sena l-oħra Romina huma ta' 35 euro per person. Kemm għal kull tip ta' okkażjoni, kemm għal tiġijiet, kemm għall-om għaw għal forsi omm it-tfal tal-preċett jew grizmi. Tajjeb. Ovvjament il-ġenituri għaliex biex dak ikun forsi jifdem ma' ħażin x'tfal, ma nagħmlux mejka fuq it-tfal, iżda fuq il-ġenituri. U mur ilhom id-dar tagħhom. Ekku, u tmur ilhom id-dar tagħhom komdi komdi ġifieri daw jistennew kemmhekk tuksi bilha te forsi għalettini. Kif tkun hemm? Mela, l-istew xi ħaġa tajja ħasra, qed itħobbu l-ħelu ta' biex inbilet raw żlella żlella. Mhux vera. Mela minn hawnhekk jiena issa ħanħallik bil-kumpanija tajba Jacqueline ta' Lorna żgur se toħorsu isfatta bil-makeup u jiena semmur viċin il-ħalba tiegħi l-oħra, l-esperta li kullu din jistennew tant it-telespettaturi tagħna l-ġejjellerija mill-isbaħ, il-kosmetiċi ovvjament dak li jkun qed jistennew biex inkomplu nikkomplimentaw id-dehra tagħna bil-ħwejjeġ, bil-irtok li jkollna. U nidru aktar u minnajzer. Mela. Kif inti hi? Alright, ta' thank you. Tajba? Jiena tajba, grazzi. Iva. Kolla nisabu tajbin. Iva, thank God. Iva. Jiena naħseb li meta niġu għaw aħna kolla nieħdu break. Eżatt. Ħalli għalli. Jiena ġili nkun għaddeja bil-program ta' ma' mux ma' Lucien, ninkun per eżempju ma' Lorna. Jow inkena nkun għedha naf ma' Steve per eżempju. Għalli għax Lorna tħobb titħaq ukoll. Imma nkun per eżempju ma' Steve u nisma' mill-bot. Mil-bot najda u kaddajin bħalissa fil-green room ikunu għedin, emmek, imma insomma, tajdom xi ċaj tal-ammulaw, bħal mamlet il-ġimgħa l-oħra, bdejt nisma' dak id-daħ, għadak x'għamilt inti l-ġimgħa l-oħra? Għattilhom ċaj taw. Ej, saħej, ċaj ta' kien hemm. Sambat ngħidil. All right. Mhux onera. All right, mela. Qed titħaddi tafa wkoll. Mela għandna l-prodotti aħna raw ftit issa l-prodotti u minn hawnhekk issa jitlaq ukoll il-ħin tal-tarif kummerċjali fejn flimkien ukoll anke ma' Lucien se nkomplu niddiskutu dwar dawn il-cosmetic jewelry li għandna proprju. Eħe, issa ħa ngħidlek Romina, jiena forsi llum tajt mill dak is-section li konnet nitkellmu fuq u dal-aħħar tliet programmi. Eħe, u hemm silet biż-zirkoni, eħe tal-fidda. Ma nkun kuntenta u l-kulħadd. Kostjum. U ġibt ftit kostjum jewelry li ma jiswix flus. Tajjeb għal minn ma jridx jonfoq ħafna u xorta jrid jupgradeja xi libsa jew għandu appetiti xi ħaġa. Mela, jekk jiena nneħħi daw it-tnej, alright, ħan neħjhom b'raġuni. Mela, aħna suppost qegħdin naraw mela, ħana naraw il-xot tal-mejda. Għax ma naħsibx li hemm għalfejn noqogħdu. Naraw qed taram mill-difensi. Sewwa. Għanna l-missili, tanna u koll. Bengis, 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 daw, bengis, naraw, bengis, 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 illum il-program ħan se jaħlu 5 euro shopping. Issa hej. Alright? Mela, kull bitċa. Kull ma' unik 5 euro. Iva, għalek neħej daw, kull bitċa li għat jaraw telespettaturi. Tajjeb. Illum irdu naraw mżgur, eh? Għaw daw il-brazzoletti, Halloween ħafna. Mela, eħan nibdew, ħalli ma naħlux ħina. U naraw mxanna ta' 5 euro, għax interessanti, għalli għaw. Dawk edin tu colors, hemm is-silver kollha u waħda mħal ta' silver bil-gold. Wow. Plus, illi hemm il-pendent parriċ li jiġi dan. Ħana melek. Tajjeb, issa. Daqsxejn qiegħed il-bot, ħanati daqsxejn trabil lill-kamera person stana, nirringrazzjom minnaw, għax naf li bitċa xogħol il-shots tiegħi. Għax huma żgħar urqaq. Eħe, żgħar urqaq. Dak huwa mħallat ukoll. Romina. Mela, daw kull biċċa hija 5 euro. Bil-katina f'kollox, jiġifieri kull biċċa, tajjeb? Issa, hemm necklaces, hemm waħda bil-perli bil-gold hemmhekk u hawnhekk bis-silver. Dawk ukoll qegħdin l-istess prezz. Issa mbagħad għanna dal-ġiex chokers, hemm is-silver u mill-gold. Ħafna drabi minn kull item ikun hemm silver u gold. Bħalissa it-tnej qegħdin qawwijin. Dak jinqafel, da jinqafel vera faċli. Mela, ħansib il-qfil. Jinqafel
Bil-kalamita. All right, very, very easy. Wow. U għa choker plain, jistajnt li bas fil-ħodu fil-ħaxija, ġifiri memx inkwit. Vera sabiħ dak il-choker. Dak li kum. Dak għanna silver and gold. Tajje. Ok, bħal dan u kol nistaw najdu li bħal mal-gold li kenna bil-perli, insibu u kol il-silver u kol u għal-prezz ta' 5 euro, signori, daw li għanna propju għawnek il-lum kolla u ma għal-prezz ta' 5 euro bis. Tajje. Bħal dak romina mftit it-twal gold bis però da. Hemm ftit it-twal boċġi matti u boċġi ilek. Bħal dan li qed ninnaraw hemm twal li qed f'idejk. Alright. F'idejja. Ħa naraw issa il- Okej, ħa naraw it-twal. Tagħha diki. Dak huwa gold bis, m'hemmx silver available. Tajjeb. Dak huwa gold bis. Gold bis. Mela, hawnhekk għandna. Da jista' jinxtara bil-biċċa. Ħanħalli hemmhekk. Daw ġi chains, hemm il-black u hemm il-white. Plus li hemm il-brazzoletti pariċ. Alright, ħanamilhom hekk. Hekk, tajjeb. Għadhom kif srita x'għandek żewġ shots fuq hekk it-tnejn li huma. Issa, hemm l-imsielet pariċ ukoll, Romina, hemm il-black u hemm il-white. Ej, tista' taqgħod sett. Jiġifieri tista' taqgħod sett. Jekk taqgħod sett kollu jiġik 15, tliet biċċiet. Mhuwiex ħol żgur. Għandek il-brazzoletta bit-tnejn. Kemm Halloween, vera Halloween. Il-ġiżirana hija b'waħda. Vera Halloween. U set morru d-darb 15 euro. Bellezza. Maħniex qed nonfqu ħafna flus. Bellezza. Issa, Romina, daw favoriti ħafna bħalissa popolari. Jistgħu jinxtraw bil-waħda, m'hemmx għalfejn jinxtraw it-tlieta. Idealment jinxtraw it-tlieta x'hekk sbieħ jinkibsu tlieta. Għandek tritone, no? Tritone, għandek il-gold, rose gold u silver, qegħdin 5 euros each. Però kulħadd jieħu dak li jrid. Ma ninsewx ukoll hemm l-imsielek li jorejtna pariċ il-daw. Il-pendent. Iva, iva. Fil-fatt, eħe. U għandek hemm fejn il-pendent hemm. Ja tara. Għanisbaw hemmek, għara, podġi hemmek, għax għanna l-brazzoletta, għanna l-pendent u għanna u kol l-imsilet, pariċ, tarom da u kuma pariċ. Pero, kull bicċa t-inxtara waheda, Romina. 5 euro. Kull bicċa 5 euro. Jekk irrit jimmu l-imsilet bis. Kull sena jtjom memx għal-fejn. Jistajhu l-imsilet, mux problema. Kolla bħala set, imma kinti trit l-imsilet bis. Mxajt, l-imsilet 5 euro. Uda, trit il-pendent 5 euro. Mela, ħana raw xaħġa ħana. Għawek għanna ġiġ brazzoletti oħra, jinqaflu bil-magnet u kol, jinqaflu ek, emm il-gold u rose gold. Halloween u kol. Ħafna Halloween. Issa, ħana raw ftit issa l-imsilet. Ħanħallumaw, ħalli iduru maħħom kif iridu. Ek, issa dawn huma clip-ons, il-kwadri huma clip-ons. Jina qatt ma ninsa n-nies li m'għandhomx widni hemm imtaqbi. Liema il-kwadri? Il-clip-ons huma daw. Ok, il-clip-ons huwa daw. Hemm il-gold u hemm is-silver. Free clip-on u wara, jekk iddawwaru. Era, bil-clip wara. Hekk? U dawwar il-clip wara. Dawwar il-clip wara. Tajjeb hekk. Dak hemm silver u hemm gold. Hemm silver u hemm gold. Daw Halloween ħafna. Għandhom boċċa tal-fosos fuq u boċċa matta isfel, hemm silver u gold ukoll. Aw il-gold matti. Iva, dawk il-fatt. Dokko ġbuni. Ġazanzantom, inti? Jina għandi tijaj, dokko ħrajn. Eħe, dokko ħrajn, all right, tijak saru tijak issa. Tijaj saru tijaj. U il-boċċa dina. Kemm ħelwa di, il-boċċa. Kolla fosos, dika jintlibsu għanka mitfall, Romina, ta' vera. Jistaw jiltsu għatfall. Vera, xforsi tarawhom gbar, ma mhux gbar. Le mhux gbar. Bil-lenti tagħna jidhru l-għal gbar. Jidhru gbar. Imma huma verament ħalwin dak. Mela x'kont qed tgħidilna dawn differenti? Dawn Edin 10 euros. Oh. Alright? Tista t-tlibes l-lele, memx ħafna. Ma daw jisaw t-tlibsu xaħġu għakħra kmin s-sejra għazbal. Tista t-tlibisa ċejn twila ek. Tista t-dawara bitnej. Ek. Pero tista t-tlibes ċintorin u kol. Ah, jisi. Alright, għalek għandal fiċħok u ċejn. Biex inti tkun tista t-tilab kif trit inti. Eżatt. Daw modu ħafna. Għet jintlibsu fuq ħafna l-besi, ġifiri Naf li memx problema biex jintlibsu daw il-chains. Daw tista taqbadu mekku. U tilbisa. U tilbisa ċinturin. ċinturin. Jow tilbisa necklace, ux. Tilbisa ek. Mela jenħan jibsu l-om necklace. Un tilbisa l-om necklace, un tilbisa ċinturin. Un tilbis ċinturin. Tħalli jena għram dendlek. Eħe, eżat. Un tkun għandek ċinturin. Jena għandin necklace, u un tandek ċinturin. Għan għalmi l-om ċinturini. Issa naraw n-kompetu minn.
من ħajbi l-issjed. Dan li ċemm, ovvjament ma tmux mad il-libsa, eh? Le, għax ma jiġi kollok. Ma jiġi kollok iż-żieb. Il-libsa titkun plain. Titkun għattata ta' posta jew kellan jkollok xi pair of jeans tajbin u taddaħħalhom fil-libsa ġew jitlu wkoll. Kemm intu għandek xejn idea. Aħna ġew poġġi sur-direttur. Grazzi ħafna sur direttur. Alla volja llum ri tiġib nis-sur direttur bil-papoċ. Eħe, għax fidajtu taġi. Għandi papoċ ħelu viola bil-fer. Xorta, xorta, xorta għalet. Mela, xie distot uġibinna il-papoċ, toqod il-papoċ sa' kemmi missa. Umbaħt tiġi għawna għdejna, ta' jibu bat nżal papoċ. Iza drawa, ta' ma drawa, drawa l-Lusjen tal-papoċ għawna. Tal-papoċ. Mela, grazzi ħafna l-Lusjen, grazzi l-Taras li jinsabu ġewwa l-Belt Valletta, jew fil-Belt Valletta, jew il-Belt Valletta, kif tidu jintkom sejħula, fuq 2-1-2-2-6-5-6-5. Emma, morru ħat taraw l-għazla sabiħa li tistaw issibu għan taras tal-belt. Fil-fat l-lum morajnikom u koll l-għazla mill-izbaħ pal-prezzijiet verament irħisa, xtajab l-najda, permetti li najda irħisa, li xnafri għandek kull tip ta' prezzijiet ta' jina ġifiri. Mela ma nafx. Għadżardajt li u koll najt li prezzijiet irħas. Ma nemmen u koll li hemm ħafna prezzijiet fejn wieħed u koll jista' jagħmel għażla tiegħu. Biex ikun nistgħu nkuntantaw il-kulħadd. U ovvjament aħna ma nkunx nafux għandkom fil-buttankom, allura tajjeb li anke Lussien ukoll ittikom il-varjazzjoni ta' prezzijiet biex min jixtieq jixtri mod jista' jixtri mod, min jixtieq jixtri mod ieħor, forsi prezzijiet irħas jirħas jista' jixtri wkoll. Ġifieri aħna qegħdin nikkejterjaw għal kulħadd. M'hemmx dik jew l-oħra, jekk tridu xi ħaġa aktar fina tistgħu tmorru taraw ukoll l-affarijiet sbieħ li jinsabu ġewwa taras. Romina, donnhom ħajġibulli l-papoċ. Ah, vera! Sar popolari dak il-papoċ. Ħaġibulna l-papoċ, ħajġibuh jiġi. Darboħra nilbsu. Darboħra nilbsu jingħatlu l-Ġordi. Jiena nilbsu, ma importax. Oh, hi, dan huwa l-programm tagħna belle donne. Kollu ħaj. Hekk intkom toħdu kosa seguna, seguna, imma dawna hekk m'hemmx kontroll fuqhom. Imma nies verament twajba ma fl-istess ħin ukoll naf li toħdu gost ukoll anke bi ftit affarijiet li aħna ngħaddu ukoll lilkom it-telespettatur tagħna aħna verament dak li jsir hawnhekk. Nurukom fuq il-televizjoni tagħkom xi tisir. Bħalma minn ġimgħa l-oħra, ġimgħa l-oħra. Bdejta bda jinżaw. Mela, għadna nċaf xpuru. U għamlenna diska sul-direttur, mela, kien kompliċi. Grazzi, bqaw maħna. Mela, nsellem ukoll il-Ġosett li tinsab miegħi għal darb'oħra jew nikta jista' l-Belt Valletta għal darb'oħra nixtieq ningrazzjakom ħafna anke tal-kummenti sbieħ li qed intogħġob ukoll din ir-rokna fejn qed illibsu proprju l-modelli u qegħdin tarawhom iżjed fid-dettall il-ħwejjeġ għax kien hemm ukoll minn batinna u diversi ukoll messaġġi nista' ngħidukom grazzi ħafna anke tal-li qegħdin tipparteċipaw. Mela, Ġosett tinsab miegħi għal darb'oħra. Mela, l-ewwel ħaġa nixtieq ngħidlek proset tal-libsa tiegħek. Għidlek ħafna ħafna. Grazzi, grazzi lek tejsu, grazzi anka lilek u anka inti verament eleganti. Fil-fatt, illum ġibt fuq it-tema sewda għax bħalissa ħafna graduations, ħafna tfajliet. Għabek li bisna għara kolorin biex ġifir mux s-sumbi. Għalmen, imbidlu ftit u kol anka bħala kolorin, pero rawna b'diversi kolori. Ġemma l-għara rawna bil-mastet per eżempju. Iva, u t-iskanta kem għalu l-nis. Bil-blu, u anka bil-blu, kem għallu li xorti ma tal-bis il-blu, ta' għadhom jibbatu li sal-bira. Batu li wkoll. Grazzi anka tal-kommenti sbiħ din ta' batonna ta'. Mela, di l-ewwel libsa miex sewda kollha. Issa ħafna drabi mal-graduation naf li tfajliet ikunu jridu s-swet jew kellha blu skur jew kellha gris mhux ikunu jridu l-esiġenza tal-bżonn. Però meta tkun xi ħaġa dat-tip li ħadd titlibes taħt toga tintlibes ukoll. Issa din hija libsa sħiħa għax ħafna minnhom ħasbuha top u dublet. Vera. Din libsa kif tistgħu taraw fiha ħafna combinations, jiġifieri id-dublet fih biċ-zilla, fih self-designed u mbagħad għandna dak it-top dak it-top imwaħħal magħha u kif tistgħu taraw ukoll tal-bekk il-bekk hija ukoll biċ-zilla, ġifieri huwa ukoll pjuttost ċitru. Lucien libsita wkoll dik il-ġiżirana li komplimentat ħafna l-libsa.
u libbisna propju dik it-tip ta' ġiżina naċanki. Biex nagħmlu anka ħafna telespettaturi jistaqsuna meta jkollok lon ftit żgħira l fuq bħal mandana li jisfuqha. Tista' tilbes meta inti tilbis xi ħaġa naqra iktar ċanki jekk tajta dehra ftit iżjed casual, jekk inti tkun trida xi okkażjoni speċjali, tkun tista' tilbes anke xi perli magħha malhom biex tagħmilha forsi ftit iktar sofistikata u ftit iktar eleganti. Kif tistgħu taraw din hija libsa size 12. 14 u 16 tiġi f'dawk is-sizes hija l-prezz ta' 49.90 u kif tistgħu taraw manka fuq Annalis għandha l-fit sabiħa ħafna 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 tagħha. Rosina, li ħaġa nirringrazzja l-Annalis u li xtaqt. Imma nkomplu naraw aktar wales bih. Iva, u li xtaqt ngħid meta ngħidu graduations ħafna nies jgħidulek suit, libsa, hija l-għażla ta' dak li jkun. Jiena personali mhux qed ngħid m'hemm l-ebda regola, però bħalissa nafu li hija dressier, ġifieri l-ilbiesi u ma xi ħaġa li huma moda ħafna. Naħseb toħroġ eleganti wkoll. Però ma nistax ngħid li sut għax sut hija xi ħaġa speċjalment jekk tfajla tkun gradwat jinnaf għandha bżonna żgur. Però fl-opinjoni tiegħi kemm jista' jkun nippruvaw nevitaw naqra l-qalziet, ħanajdlek lala. Għax inti mbagħad ikollok it-toga fuqek u tara li l-irġiel kollha jkunu libsin sud dak innaqra qalziet. Aħna għandna l-vantaġġ li. Eżatt, u li kollok dak innaqra dublet. Imma kulħadd l-opinjoni tiegħu. Issa llum ġibt ftit sizes li huma ftit sizes kbar ukoll għax ħafna nies jgħidu li ma żarbis le mhux żarbis. Fil-fatt il-libsa li naraw bħalissa tiġi size 16, 18, 20, 22. Tiġi f'kuluri oħra wkoll, però hija l-prezz ta' 36.90, jiġifieri hija prezz tajb ħafna u anke grazzi għal kamera persons u anke kif tistgħu taraw għandek dik il-bizzilla li tiġi ftit żgħira sitru, il-bizzilla ħanibqgħu narawha ħafna. Imma l-bizzilla hija xi ħaġa li speċjalment jekk tidħlu fuq sites ta' designers Taljani, il-bizzilla terġa' tintuża ħafna anke meta ovvjament designers ix-xogħol ma rridx ngħidlhom xogħol għax kien hemm waħda ġabit l-attenzjoni u għandha raġun. Xart inti x-xogħol qalt li l-ilbiesi iktar sabiħa milli tgħid ix-xogħol u vera. Id-designs li jkunu anke moda designers dejjem ikunu iktar il quddiem Romina u d-designs li ħajkunu moda anke issa propju jintaf li nħobb is-sajf għal nistgħu ngħidu spring u summer li ġejjin, ħanerġgħu naraw ukoll il-bizzilla. Ġatt taħsbu għas-sena d-dihla li taħi ħallu xitwa titħol. Għamlu li pjaċi. Għaxin nħobb il-xitwa. Styles. Għax anka l-ħwejġ narhom hekk iktar klassiċi, iktar eleganti, iktar hekk. Ħanraw. U għandna ħwejjeż bih fix-xitwa. Mela. Mela, u bagħad xi ħaġa oħra li hija pjuttost prattika. Il-libsa li rajna għattilkom minn għalija l-prezz ta' 36.90 li rajna qabel din. Hawnhekk forsi kont se ngħid ma tantx qed taraw daqshekk fid-dettall il-bizzilla, imma hija libsa oħra l-istess hija stretchable, hija lace, kif tistgħu taraw hija ġovanil immens u hija aħna libbisnila dawk il-tajts li huma skin color, però jekk ikun rridu nagħmluha ftit żgħira iktar serja tista' tintlibes ukoll b'kalzetti anke naqra ħoxlin suwed. Rajna l-bizzilla d-dettall tal-bizzilla tajjeb ħafna u din hija bizzilla stretch. Jiġifieri hija xi ħaġa li adattata biss għal figuri żgħar ħafna. Provajt kemm jista' jkun inġib sizes kemm żgħar kif ukoll kbar li xtaqt ngħid li bħalissa żmien graduations is-soltu ngħid li sizes jibdew minn size 8, però sizes jibdew minn size 6. Ġifieri bħalissa. Għal minn il-beżżajr għandna wkoll. Bdejna minn size 6 u jibqgħu tilgħin ovvjament sa size 30. Mhux qed ngħid it-tip tal-libsa biex ma niftiex. Kemm qed it-tip tal-libsa? Dik qiegħda 49.90 hija stretch lace u iktar milli lace huwa embossed. Mhux dak it-tip ta' lace jiġifieri huwa Kont se nfakkarhom in-numru tat-telefon naħseb għandi xalfejta għax in-numru tas-sett hawn numru qiegħed fuq il-set tat-televiżjoni tagħna ġifieri dak li jkun qed isegwina bħalissa jista' jieħud il-numru jkun jista' anke jċempil lek ġożeta l-aktar informazzjoni jew jkollok jbitu xi libsa li għandna kemm semmejna. N-numru huwa 21 23 6 7 7 1. Iva x'kont se tgħidli? Li kont se tgħidlek li bħalissa nistgħu ngħidu li l-moda dis-sena hija nistgħu ngħidu wiesa ftit mhux ħażin. Ħanaraw kemm pencil skirts, kemm dbielet li huma ftit żgħira aktar flare,
ċifri se jkun nażla sabiħa. Is-sena l-oħra jkun naqra ristretti ġożel. Le, dis-sena naħseb il-moda. Tiftakar kontat li kienet daqsxejn. U dis-sena l-moda naqri iktar klassika wkoll. Jiġifieri pereżempju anke t-tulijiet qed naraw tulijiet differenti. Speċjalment l-iktar li nvoga huwa taħt l-irkoppa. Qed naraw naqra tul naqra mhux ħażin. Imma mbagħad importanti wkoll. Tul, meta jkun tul ma jkunx daqshekk problema, għax tul hija xi ħaġa li inti tista' tirranġa. Jiġifieri mhix daqshekk problema. Grazzi lilek Josette, nintaqgħu miegħek aktar tard. Minn hawn ftit ieħor. All right. Mela ibqgħu magħna nfakkarkom ukoll li minn hawn ftit sekondi oħra mbagħad ħanilqgħu magħna lil Dorjet fejn ukoll ħankomplu niddiskutu rigward diversi prodotti u mbagħad nerġgħu anke nilqgħu lil Josette minn Unique Taste Bet Valletta. Mela minn hawnhekk ukoll insellem lil Dorjet li tinsab miegħi ukoll għal darb'oħra, grazzi ukoll tal-li bqajtu magħna. Infakkarkom li issa ħammorru sezzjoni tal-Skin Deep Beauty Clinic li tinsab ġewwa l-imsida. Jkollna l-informazzjoni anke fuq is-skin tat-televiżjoni tagħkom biex anke kintkom kun tidu ċemplu tistgħu anke tagħmlu dan. Però llum ħankomplu niddiskuti diversi prodotti li għandna hawnhekk fuq il-mejda tagħna. U li xtaqt Dorjet l-ewwel nista' nsellimlek. Sellem lilek, tal-ispettaturi. Xtaqt ħafna li forsi anke il-ġimgħa l-oħra għadna li ħan nagħtu għam ftit informazzjoni dwar anke il-cleanser, il-moisturizer u toner għax konna bdejna xi ħaġa nitkellmu fuqhom. U kien hemm ukoll li forsi jekk trid jew anke jkollna ċans nibdew għallum jew anke l-ġimgħat li ġejjin, nitkellmu wkoll anke fuq il-krema għal nies li aktar maturi. Għax kemm għalilna li rawna diversi nagħtu informazzjoni dwar il-bjond li huma aktar għal dawk tal-età minn 18-il sena l fuq, imma mbagħad jafu li aħna wkoll hawnhekk ikollna mill-prodotti oħrajn fil-fatt meta dis-senjura bagħtit li fuq il-website. U tajb li anka maktar tard insemmilkom ukoll il-website fejn tistgħu titlu għaliex ikun hemm ħafna minn juża propju l-website tagħna li hija belle-donne.net. Ok, hemmhekk tunu tistgħu wkoll tkomplu tagħtu aktar mistoqsijiet u jiena nkun qiegħda naqrahom u ngħaddihom anke l-esperti tagħna. Fil-fatt waħda mill-telespettatriċi saqsitna biex intu ftit iktar informazzjoni għal dawk li huma aktar maturi, jiġifieri li nitkellmu għal età mill-fuq minn 50 sena. U ħanħalli fidejk biex inkun ovvjament nibdew nitkellmu fuq il-prodotti tal-Beyond. Mela, prodotti Beyond huma prodotti organiċi. Huma f'daw l-aħħar snin ħadu ħafna awards, ħafna rigali tal-li huma kienu fost l-aħjar li hemm fis-suq li fil-qasam ta' skincare li huwa organiku. Biex ikollok prodott li huwa organiku mhuwiex sempliċi. Veru matul is-snin sar iktar aċċessibbli, però xorta waħda għandu ammont ta' xogħol li wieħed irid joqgħod attenti li jkun qiegħed jikkontrolla l-kwalità tal-prodott biex inti tkun tista' tagħti il-boll jew inkella il-marka li huwa organiku. U dan huwa il-marka li jingħata prodott li huwa organiku. Fil-fatt dan huwa l-boll l-aħmar li hawn hawnhekk. Dak hemmhekk juri li għandu il-boll li huwa prodott organiku. Biex ikollok prodott organiku anki iż-żjutijiet kull żejt individwalment irid ikun iċ-ċertifikat li huwa organiku. X'i tfisser meta jkollok xi ħaġa organika? Ifisser li għandek prodott illi tkabbar f'dan is-sens huwa pjanti, siġar, fjuri li minnhom jittieħdu ż-żjutijiet. Dawk ikunu tkabbru f'ħamrija li hija pura mingħajr ċertu fertilizzanti u mingħajr pestiċidi artifiċjali. F'ambjent illi hemm arja nadifa u bilma illi jkun purifikat. Ma jkunx fih ċertu nitrati. Aħna nafu li hawn Malta qed ikollna problema minħabba il-fertilizzanti u minħabba affarijiet li qegħdin jintremew fil-ambjent tagħna l-ilma
اللي يتلا من البلات قد يكلو أمونت كبير تنتراتي وداك مويش اندكات اللي هو طيب على persona مش طيب على البنيدم allora ما تنتي كلك شهاجة اللي كلك البولك قد يريك اللي عندك كواليتا طيبة وبيش تجيب دان دا مش شهاجة اللي تكون تدك السنة بيس برو تكون مطول سنين diverse سنين عليك مبا تكون يكلهم تشيرتو برايد تشيرتو كبوريه اللي هما عندهم داك البول علاش داك ما يجيش من شيء برا منك اللوجو مش فاتش اللي هو مو مش فاتش اللي تجيب بول بحال داك برا منك الديتا بيوند عندهم الميسيون تاعهم ودان يروح ما الاول انكي في الكتيب اللي يخرجوا الميسيون تاعهم هو بيوريتي with performance. Ġifieri inti għandek prodott illi mhuwiex biss ikkurat fil-purità u li huwa organiku, però irid ikollok xi ħaġa li inti se tkun effiċjenti se tagħtik riżultat. Għax biex inti iddellek mingħajr ma tieħu riżultat, tista' ma ddellek xejn. Allura importanti li inti jkollok xi ħaġa li jkollok kemm xi ħaġa li organika pura tajba għal ġismek u mhux se tagħmel ħsara u fl-istess ħin li hija effettiva. Issa qed tittik garanzija hux vera. Fija nifisha iva, fija nifisha iva. U fil-fatt telespettaturi raw dawk kollha li ppruvaw id-ditta beyond raw u reġgħu ġew u jgħidu huma stess jagħtuni feedback li jiena għal hija xi ħaġa prezzjuża ħafna l-feedback tal-klijenti tiegħi kemm isibuhom tajjeb u jirrakkomandawhom anke minn persuna għall-oħra. Ħammarru għall anti-aging, xo tfisser anti-aging? Anti-aging ifisser biss li kollok tikmixa u tipprova tneħħiha, jew ifisser xi ħaġa iktar profonda li inti tevita t-tikmix minn kemm kmieni tista' inti. U kemm tibda kmieni? Jien ngħid għalija ngħid tibda kmieni kemm tista'. 13-il sena, 14-il sena, 18-il sena, kemm tiflaħ tibda kmieni anti-aging u aħjar. Ma jfissirx li inti qed tmur fuq il-prodotti li jkunu ta' ċertu qawwa, però jfisser li inti tieħu ħsieb il-ġilda tiegħek. Min qabel. Min qabel. U kważi kważi nasal ngħid li ta' 13-il sena diġà qegħdin tard, għaliex għax jekk inti ta' 6 snin, sena, sentejn, tlieta, diġà nħarqt bix-xemx, mela allura dak se jżommilek fil-komma biex meta jkollok 30 sena se joħorġ dawk il-pigmentation li aħna il-Maltin tant today una u tanta u ħafna bihom illi hemmhekk diġà inti għandek aging precocious, jiġifieri qabel iż-żmien. Aging. Ġifieri dak jirriservaħulek biex meta jasal il-waqt ħajtiulek. Jiġifieri l-anti-aging jibda mill-bidunet. Ġifieri kemm għandna verament nudduh ħsieb il-ġidda tagħna kif qed tgħid inti mill-bidunet anke dak li jkun jmur speċjalment fiż-żmien tas-sajf fix-xemx ngħidu iva għadna żgħar għadna ġilda tajba. Fimt u wieħed qed nażar m'aħniex pereżempju ta' ċertu età, ta' ċertu età jevitaw ix-xemx. Mentri meta aħna nkunu għadhom qed nażar ċertu età li nkunu għadna tfajlit u ġuvintur għax illum anke l-irġiel irridu jieħdu ħsieb, naħsbu li xejn mhu xejn. Dak imbagħad irridu il-kundizzjoni tagħha irridu noqogħdu biha. Mbagħad insibuha mawiċċna aktar meta ngħaddu meta jkollna żmien għax imbagħad għalhekk imbagħad forsi qed li jkun jibda jirsisti iżjed. Imma l-ma hawn l-informazzjoni ta' dwar jgħid qabel forsi ma kollix taqsek. Aħna ma nistgħux nimxu fuq laqgħat ma kellek, aħna rridu nimxu fuq x'għandna issa. U għalhekk huwa importanti, meta bniedem jibda, jibda bil-cleansing kemm il-darba għadna l-importanza tat-tindif tal-wiċċ. Anki żgħażagħ li jkollhom ġilda żejtnija, anzi huwa importanti. Importanti li jagħżlu cleanser illi mhux iqaxxilhom il-ġilda iħalluha dehydrated u mbagħad ikollhom problemi oħrajn, imma li tibbilanċja tajjeb. Allura l-cleanser huwa importanti ħafna. L-exfoliant huwa importanti, it-toner importanti wkoll nitkellmu dwar it-toner għalih waħdu iktar il-qudiem għaliex hemm ngħid tagħżel u trid tittaraf kif se tagħżlu, hemm id-day cream u l-iktar ħaġa li forsi jiġi traskurat in-night cream. Vera. In-night cream jiġi traskurat u hija ħasra illi għaliex in-night cream huwa l-ewwel prodott anti-aging f'moħħ il-telespettaturi f'moħħ in-nies. Għaliex in-night cream jekk inti tappli l-iktara il-ġilda kif iġġi pruħa, matul il-ġurnata jgħid tkun qed tagħti milli għandha. Tkun qed tilqa' kontra l-elementi, tkun qed tipprova żomm
bilanċjata. Bil-lejl il-ġisem ikun qed jistrih u jkun qiegħed joħroġ jipprova jerġa' jagħmel ċelluli oħrajn li huma b'saħħithom. Mela allura aħna bil-lejl irridu ngħinuh billi nagħtu night cream li jkun adattat għat-tip ta' ġilda li aħna nkunu qegħdin naħdmu biha. U hemmhekk inti meta jkollok in-night cream ikollok prodott b'ingredjenti bħal rosehip, sea buckthorn u macadamia dawk huma żjutijiet kollha li awtomatikament huma anti-aging għax jgħinu biex iċ-ċelluli jżommu b'saħħithom u jagħmlu ċelluli b'saħħithom oħrajn. Qegħdin jaħdmu matul il-lejla. Idin jaħdmu matul il-lejla. Għanżannatu ċaħġa li taħdem matul il-lejla. Issa, rridu nifmu ħaġa. Illi, f-beta ħnet nitkelmu dwar il-persuna kolla kemmi, emmek kem il-ġenetika, dik l-ewwel ħaġa illi għandha l-iktar importanza fuq il-ġisem u fuq il-ġilda. Persuna kemm iżomm b'saħħtu, kemm jiekol tajjeb, kemm jagħmel eżerċizzju u kemm jieħu ħsiba. Mbagħad naturalment jitlu elementi oħrajn jekk bniedem ikun xadda minn ċertu nkwiet l-ambjent ta' madwaru ix-xogħol li jagħmel daħal xanki forsi xi naqra forsi bniedem ikun kollu xi kundizzjonijiet jew ikun hemm ċertu mart dak ukoll se jaffettwa fuq id-dehra tal-ġilda. Però aħna min-naħa tagħna importanti li aħna nagħtu l-aħjar illi nistaw. Xi ħaġa li kunt l-arju tan-night cream, però huwa favorit tat-telespettatur u l-klijenti huwa l-eye cream. Ħafna nies l-ewwel ħaġa li jmorru għalih huwa eye cream. Dak huwa l-ewwel ħaġa iva, illi ħafna nies jgħidulek isma' jiena qed nara dawra tal-għajnejn jitibda tidher, allura mbagħad dak huwa importanti illi l-firming eye cream jibda jintuża kmini kemm jista' jkun. Jiġifieri apparti in-night cream, ma nittraskurawx nużaw l-eye cream ukoll. Mela, din forsi anke ma jdejqux, għaliex inti wkoll tispjega li huwa kif inhu tista' ġorru kollum kemm miegħek, allura dak li jkun li forsi nesa jagħmlu matul il-ġurnata jista' pereżempju innaf qiegħed wasal fil-ħin il-post tax-xogħol pereżempju biex forsi li jkun għax jittardja jew inkella jkun jagħmel ħafna affarijiet filgħodu mentri dawk kulma joħduhlek ftit ħin, imma forsi dak li jkun ħadu miegħu u jgħidlek isma' jien issa kif lesti kollox nirrilaksja wieħda bil-qiegħda l-uffiċċju pereżempju sibt ħin li niftħu u bil-kwiet u bil-lajma nkun nista' napplika anke candy il-makeup. Xaħġa tajba u koll li anka rajnih kemm il-darba jintuża anka k-persuna għandha ġa l-irtok da jaħdem verament mod maġġer ħafna. Mela ħana tukom ftit il-prezzijiet li tkellimna naqra dwarhom fuq, però żgur sentukom aktar informazzjoni għax aħna sinjura speċjalment għal dik li tkellmet għaltilna saqsitna propju dwar li x'aħna din nitkellmu u din nitkellmu nitħaddu aktar għal dawk li forsi għandhom meta aktar manqas minn dawk il-maturi ġifier ovvjament aħna nitkellmu fuq prodotti għall-età ta' fuq nistgħu ngħidu dak li jkun jista' jużhom mhux vera 16-il sena għal fuq. Għalix aħna ġenibġew. Sanna jek ikollhom problemi ta' blackhead. Nistgħu jintużaw ukoll għax ovvjament idu ċablu l-dorjet. Prodott li huwa adattat għalihom. Għax ikunu dak teleta, allura dik l-età l-dorjet kont tista' tmexxikom aħjar. U mbagħad aħna din nirsistu bħal meta inti tibda tibtla tarġa. Qed nitilgħu tarġa u tinżommu dik it-tarġa li xi importanti ħafna nibdew b'dawk il-prodotti li rajna. U mbagħad inkunu bżgħax nistgħu nimxu għat-tarġa l-oħra li hemm ħafna wkoll xi tajt għal dawn il-prodotti li qegħdin jidhru bħalissa li dik anke sinjura saqsiet nisma' allura prodotti għal nies li huma maturi m'għandkomx naf li dorjet għandha ġili forsi smajta titkellem xi ħaġa imma iktar li nitkellmu fuq il-prodotti l-oħrajn. Iżda hawnhekk għandna wkoll illum ġabitilna wkoll dorjet biex iktar il-qudiem se ngħaddu għal dawn il-prodotti li huma aktar maturi. Però aħna qegħdin l-ewwel tarġa ħa nitkellmu sew ħalli inkom tifhmuna sew u mbagħad kif naraw li nkom fimtuna u m'hemmx iktar mistoqsijiet li wieħed xi jisaqsi kun nistgħu ngħaddu mbagħad għal prodott li ieħor. Naturalment minn għandu xi diffikultà partikolari jista' jċempel. U jkun nkunu nistgħu nitkellmu anke għal bżonn partikolari. U nkunu xtu nimxu pass pass ħalli nkun nistgħu naslu mbagħad għal pass ieħor. Mela għandna l-cleanser. Il-cleanser li huwa 34 euros, l-exfoliant li huwa 38 euros, toner 30 euros, il-night cream huwa 36 li huwa da. U firming eye cream, il-famous firming eye cream, illi huwa 20 euros.
2 1 3 1 9 3 6 8 jew 9 9 4 7 7 1 1 0. Illum ukoll kuntentajna għal dawk in-nies li anke spjegajnilhom kif għandu wieħed jibda mill-cleanser, għandkom it-toner, għandkom ukoll il-moisturizer, għandkom ukoll night cream, kellimna ukoll dwar il-light cream, jiġifieri llum tajnikom ukoll sezzjoni bil-kalma u kif suppost bħal ma taf tagħmel dorjet użgur li naħseb wasalna għal dak li verament tixtieq li iżomm ukoll id-derata. Ċu, mhux veru l-persuna tiegħu kif suppost. Mela li xtaqt infakkarkom rigward l-SMS's. Riċevejna bosta llum ukoll sentillaw xi SMS's aktar tard, però li xtaqt li anke infakkarkom għal min ixi saqsina xi mistoqsija partikolari tinsew xi ħanna din hawnhekk proprju għalikom. Naf li kien hemm saqsina dwar il-psoriasis għaliex kien hemm ukoll min qalilna dwar il-psoriasis għax hawn min għandu xi psoriasis anke fil-wiċċ dak ħa nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla tajjeb li ngħaddihom lil Dorja tħalli tkun taf ukoll mistoqsijiet li saqsejtu. Psoriasis li qed mal-maddawra tal-imnieħer kien hemm insaqsini wkoll li mad-dawra tal-widna ovvjament nafx psoriasis u eczema huma l-istess. Għandhom x'jaqsmu kundizzjoni li toħroġ meta l-ġisem ikun qiegħed ma jaċċettax xi ħaġa li tkun għaddejja. Tista' tkun diversi affarijiet nitkellmu dwarhom iktar fil-fond. Ġimgħa d-dieħla nitkellmu fuq dawn il-kundizzjoni. Hemm ukoll contact dermatitis li ma tantx nitkellmu dwar. Però nitkellmu nitkellmu. Mela ġimgħa d-dieħla nitkellmu fuq psoriasis. Importanti huwa li kista jkun ma jibatux il xaħat ieħor jixtu jixtri prodott. Illa li tant varja anke l-kundizzjoni jgħidu l-ek għandek il-qoxra u għandu l-ħmura. Pero tant varja minn persuna l-oħra illi idealment dak li jkun m'hemmx tagħmel jiġi u nkunu nistgħu naraw il-kundizzjoni. Għaliex anke kif juża l-prodott hekk hux darba hekk hux darbtejn, hekk hux kuljum, tagħmel differenza kbira. Allura idealment dak li jkun mhux jibgħat il xi ħadd ieħor biex jixtrilu prodott. Imma jiġi u ħalli jkollu idea tajba. Ovvjament Dorjet taf xi tajt ovvjament għalhekk jiena mbagħad il-mistoqsijiet tagħkom inkun nista' ngħaddihom anke lilha. Mela ibqgħu magħna ħalli nista' ngħaddu għal Rockna Remix u nibqgħu għaddejjin għaliex illum għandna verament programm interessanti. Mela jina minn hawnhekk nixtieq nirringrazzjakom tal-li tinsabu hawnhekk magħna. Grazzi ħafna tal-li qegħdin tipparteċipaw. Nirringrazzjakom verament minn qalb qed issegwu l-programm tagħna Belle Donne u tal-li wkoll tkunu qegħdin magħna f'dawn il-tul ta' ħin li nkunu flimkien mill-bidu sal-aħħar għaliex ir-rispons tagħkom huwa importanti, ir-rispons tagħkom huwa qawwi. Grazzi ħafna għaliex anke l-esperti tagħna qegħdin jgħidulna wkoll li għalkemm għadna bdejna proprju dan ix-xahar u ġiġa għanna respons enormi minn għandkom il-telespettaturi. Grazzi tal-li din iċċemplu anka għal prodotti li jkollna fil-programm ta' Belle Donne. U għal-darba oħra nilqgħu magħna l-Istif bla dubju ta' xejn sa drajtu ħmana wkoll fil-programm ta' Belle Donne. Kellna diversi prodotti li kienu importanti, prodotti li kienu tajbin ħafna anka li kom il-telespettaturi kellna wkoll minn ċemper u minbagħad li wkoll il-messaġġi aħna du pjaċir għaliex il-fatt li aħna jkollna nies esperti bħal Istif u jkollna prodotti li aħna inkunu din nitkellmu dwarhom biex anke għandkom tkun tista' takkwestawhom. Jien huwa pjaċir ħafna li r-rispons ikun minn għandkom ovvjament għax intkom qed takkwestaw il-prodott u ċemplu biex ovvjament anke tgħidulna kif mortu. U kien hemm ukoll minn hawnhekk anke nsemmi l-Sinjor Mifsud, grazzi ħafna talli ċemplit li u qalt li wkoll kemm marret tajb il-prodotti li kellna meta kellna proprju l-prodott li tnaqqas il-ġuħ. Qalet li sejra tajjeb ħafna fil-fatt li Stif saqsejtu qal li grazzi wkoll għar-rispons għax kellu rispons qawwi. I am telling our televiewers regarding your products. That's right, yes. Thank you. They were selling very, really fast. That's right, and getting good response. People are phoning me and thanking. Very good. You know, the thing is, we just want to get people healthy the natural way in Malta exactly. And Gozo. And, you know, we've been, Secrets of India has been here 6 years. Mm-hmm. And the good news is people are getting healthy the natural way, yes. With no side effects. And the results are positive. These herbs are all 100% natural
and with them being 100% natural, they work alongside with your body. They might not work instant, mm-hmm. you know, but they do work, and the results are much, much longer. You know, what we are looking to it's do... It's like a prescription, eh? That's right, but what we are doing, we're getting down deep into the root that's of right. the problem, and we are solving the problem within the human body. Mm-hmm. And with these natural herbs, I haven't created them, India hasn't created that's them, right. You know, we thank God, he created them. Grazie mille, he created them, you see. Mħelu. Mela, jina nħu kostanka nisema u jitkellem, għalix barra minnek, the people like your products and they love you. Il-telespettatori vera, il-prodotti u maċaħħaġa sal-idrawom u anka l-Steve jammiraw il-fat anka kif jitkellem. Il-fat dawn huma prodotti li dejjem nitkellmu dwarhom għaliex huma naturali. Huma naturali mhumiex mediċina tajjeb, però kif qalilna tajjeb Steve. Dan anka mediċina, inti tittuħodha skont kif jgħidlek it-tabib u ġivera regolari, jew kellha darba iva u darba le, u ovvjament l-istess ħaġa. Forsi l-effett ma jkunx immedjatament, imma intom għalhekk ikun hemm ammont fil-prodott li intkom ikolkom bżonn ġivera kif stoċ krim jew kellha kif xi bottalpinna li fl-istess ħin aħna hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq mediċina u dejjem infakkarkom iżda dawn huwa ħwawa naturali. Ukoll l-istess ħaġa intkom tridu tibdewhom u mbagħad mhux mal-ewwel tajt mal-ewwel ħansib ħanħu l-effett tagħhom. Fil-fatt f'dawk il-fliex kien li rajna għandkom il fuq minn I think 90 capsules inside that's of the right. bottles. Hemm xi design kapsula ġifieri u ovvjament dawk qed tuħduhom kollha u regolari kif se jgħidilna minn hawn ftit ħin ieħor. Ħanitkellmu fuq prodott li jismu Tulsi. Għal-Maltin dan huwa wkoll popolari, speċjalment għal minn kien miegħi anke fil-sena li għaddiet fil-programm tagħna Belle Donne. Għaliex trifla huwa prodott mod. Ġifier tħaltux l-ismijiet għaliex l-ismijiet huma l-bottit l-istess, imma l-ismijiet huma differenti u l-funzjoni tal dawn il-prodotti huma wkoll differenti. Ħanajdulkom issa rigward it-tulsi u l-benefiċċju li intkom ovvjament hekk ħatitgħu it-tulsi. Mela. Just before we start, the benefits of Tulsi. Tulsi was the first herb I brought in Malta. Before I even had my shop, Secrets of India, I did my research and I was knocking on doors here in Lua. Oh. And I was asking people if there was a herb which was 100% natural, I did my research, would they be interested in using it if it had, you know, 30, 40 benefits, one herb, and it could do build your immune system, it will help with coughs and colds and headaches and help you to relax. And when I used to knock on the doors and people used to say yes, if it's 100% natural and there's no side effects, bring them to Malta. Then I went, after I did my research, I went to the Malta Standards Authority and we got them passed from there. It took me over 6 months just to get one. Xidu jgħaddu ovvjament biex jaraw hekk mhumiex. Because all the tests had to be done. Eżatt, testijiet mill-Unjoni Ewropea stażiet u iżjed u ġvera. They had to be passed by the World Health Organization. And on the bottles, I've got written 100% natural, mm-hmm. as you can see, and anybody just can't write that. Kikum musse għaddu zgur, ġifiri l-lum il-ġurnata, tanto ħna stritti il-pajis tana, li ovvjament issa li anka edin fil-Unjoni Ewropea, kiku dawn il-prodotti, naturalment jeskludu għom billi jitlu, izda huma prodotti, kif għadu kemet jaj tajab Steve, 100% naturali, għandkom miktub u kol, tajab li kiku għaset nidru fuq il-televizjon, zgur li li. Allura dawn huma verament naturali, signori. Nek fil-fatt Steve illu b'dawn il-prodotti dawn is-snin u verament mar dejjem suċċess. Ħanitkellmu ftit fuq Tulsi, fil-fatt hekk ma nilħqux inkomplu l-ġimgħa dawn l-ġejja. Okay. Right, so the benefits of Tulsi, because we're in this season now, we're having a change of weather. Because of the weather change and it's getting colder, our bodies tend to change as well. Sometimes our bodies don't like a change, so they get a bit upset, and so we end up with some illnesses, you know, the bacteria, the flus around that. We need to build our immune system. Tulsi is one of the most powerful herbs out there that builds our immune system, and it stops us from getting any coughs, colds, any sore throats, and it's fantastic for sinuses. It really clears all the sinuses on your head, migraines and headaches. It's fantastic for that. Asthma, hay fever. Okay. You know, we can go on with Tulsi. It's very good for stress as well. And Tulsi was one of those herbs which it was introduced to me when I was about
I'd say 5 or 6 years old when I was over in India, and my grandma used to get it from the garden and give fresh. It fresh. And she used to just crush it and put it in milk, and I used to drink it. So this was one of the first herbs I was introduced to. So we've grown up with mm-hmm. it, and with it being 100% natural, it works on the body naturally, you know? And that's why this is fantastic herb, because of the power. It's got power, this herb has power, and it has, I've got 38 benefits here. You know, we're looking at coughs, colds, the immune system. It improves the digestive system. It's very good for your memory, like shakpunchpi. It's got mm-hmm. a lot of benefits. It's good for your mucus, bronchitis. It will break the mucus up. You know, a lot of children these days, they've just started school and they are getting a lot of coughs and colds and the mucus, which mm-hmm. is building up. Tulsi for children, you take half a capsule in the morning, half a capsule in the evening, and that does it great. If they are over 10, they can take 2 capsules. And food and water and food, they can put it in their food and their milk. Mm-hmm. It's very easy to use and it's very safe to use. Mela, Steve, we can continue Tulsi even next week, if yes. you don't mind, because I know that you have a lot of things to say about That's Tulsi. That's right, yes. Pero aħna fil-fatt forsi biex anka fil-qosra li xi ovvjament il-ħin hawnhekk ma tantx jippermettilna biex anka lilkom infhemkom ftit ukoll fuq xi tkellem illum ukoll Steve, illum tkellem fuq prodott li huwa il-tulsi li jinsab propju hawnhekk. Tajjeb, dak il-prodott li ġattilkom għandkom design kapsula f'ġo fihom hija 100% naturali huwa tajjeb għal min ikollu il-sola, min ibati bis-sinus, min ikollu l-azma, dawn iż-żminijiet tafu li jibdew ikunu ħafna influenza, infjammazzjoni, ġivera fil-griżmej, u dan huwa l-iktar uġġett l-iktar xi ħaġa naturali li wieħed jista' isib. Hekk intkom tmorru tfittxu rigward tulsi, anzi ħġġkom biex tmorru tiktbu tulsi, hija faċli ħafna biex tiktbuha kif hemm miktub hemmhekk, u tmorru taraw il-benefiċċju ta' dawn il-prodott. Dan il-prodott għal min ħafna nafu li ħafna Maltin illum il-ġurnata qegħdin jemnu dawn il-ħwabar huma naturali għax ħafna minnhom jisibuhom ħafna tajbin u qed iħossuhom anke fil-ħajja tagħhom ta' kuljum tajjeb qegħdin jaraw ukoll id-differenza. Għalhekk sinjuri, jekk intkom tixtiequ propju dawn il-prodotti tulsi għandkom iċċempru l-Secrets of India, saqsewna fejn qegħdin. Qegħdin ħattart wieħed jista' iċċempel biex jakkwestom. Tajjeb, kelli wkoll minn ċemplilna fuq l-offiċini tagħna. In-numru tagħna ikolkom in-numru hemmhekk. Tajjeb li huwa 2 1 4 1 9 2 6 0. That's your number. Mbagħad għandek il-mobile li huwa 9 7 6 0 5 2 fejn tkunu tistgħu tkellmu anke lil Steve. Ċemplu hemmhekk għal dawn il-prodotti ħalli tkun tistgħu takkwestawhom. Il-prezz huwa għal prezz ta' price 15 to Belladonna viewers, otherwise they are 16. Mela, 15 euro, infakkarkom li dejjem meta ċemplu semmu il-prodott, semmu il-programm Belladonna, ħalli il-prodott kun tistgħu tingħataw għall-prezz ta' 15 euro inflok 16 euro, li ovvjament għandna offerta speċjali għal min isemmi il-programm tagħna Belladonna. Minn 16 euro ħad tingħataw għal 15 euro biss. Aħna l-ġimgħa d-dieħla ħankomplu nitkellmu fuq tulsi, però xirrid minn għandkom. Fil-fatt tafu wkoll li għandna ħafna rigali. Wieħed ukoll mill-vouchers li għandna propju anke minn Secrets of India. Qed nħeġġkom anke kintkom tixtiequ saqsu xi mistoqsija lil Steve anke rigward forsi xi prodott li intkom tixtiequ takkwestaw jew inkella għandna fam xi tip ta' forsi kundizzjoni li għaddejjin biha u tixtiequ xi ħaġa naturali, ibatulna SMS fuq 5061 6750 tistgħu tingħataw dawk ir-rigali kollha li għandkom fuq il-mejda. Ġifieri dak ir-rigal huwa rigali nista' ngħid huwa għal persuna waħda. Kull ġimgħa aħna sentellgħu proprju dawk ir-rigali kollha u se jkunu proprju għal dik li tkun iffurtunata li titla' jisimha. 5061 6750 saqsu lil Steve dak kollu tixtiequ intkom rigward il-prodotti li huma prodotti naturali. Il-ġimgħa d-dieħla ħankomplu nitkellmu fuq tulsi, ġifieri jekk xi ħadd tixtieq saqsina xi ħaġa dwarhom wara xiex ovvjament aktar x'jistgħu jintużaw jew kellkom xi kundizzjoni kif ġattilkom tistgħu issaqsuna. Grazzi Steve, thank you very much, thank you for coming here as usual, u dimmi nfakkarkom li n-numru ta' Steve huwa dak il-numru li qed jidher fuq l-iskrin tat-televiżjoni tagħkom li huwa Secrets of India, dak huwa n-numru fuq 2 1 4 1 9 2 6 0, u l-ieħor huwa n-numru tal-mobile li hekk ovvjament tkun tistgħu iċċemplu dirett ukoll lil Steve tkun tistgħu tkellmuh. Thanks Steve. Thank you very much. Mela ma Steve nintaqgħu bħallum ġimgħa bqgħu magħna ħankomplu għaddejn bil-programm.
Merċjali, fil-fatħa naraw aktar modelli, aktar ħwejjet, fil-għata mill-lisba, fejn illu modkol għal-darbu ħarajt naraw fuq il-modelli tagħna. Unik Taste l-Belt-Valletta u Giuseppe ġa tinsab dejja u għanna u koll il-modelli. Mela, ħanitkellmu fuq Annalise. Mela, lipsa, lipsa vera ħelwa. Vera ħelwa. Dawk palissa naħseb. Paisley. Iwa, u għet mill-ħiet huma dawk huma dublet u top. Ovvjament hija outfit sħiħa. Ġifier mhux jinbih id-dubletta li hu t-top għalih, però hija two piece. Issa il-vantaġġ li jkollok two piece hekk nistgħu ngħidu li eleganti ħafna. Jiena di vera toġobni hekk xi ħaġa mhix tas-soltu. Dawn tkun sabiħa biex mort innaf okkażjoni jew forsi ħriġ daqsxejn mhux tas-soltu, però mbagħad is-sabiħ tagħha li pereżempju t-top tista' tilbsu anka fuq jeans. Tajt ħieġa ssibt flaxija tkun naqra differenti, tilbes jeans b'takkuna b'daqsxejn stiletto, jiġifieri tista' tvarja kif trid, però nistgħu ngħidu li outfit l-Annalise vera xerqitilha. Issa dawn insibuhom minn size 14, 16, 18 u 20. Jiġifieri is-sizes tagħhom huma sizes tajbin ħafna. Però Romina, kollha jkollhom xi ħaġa differenti. Jew forsi il-brooch ta' quddiem, jew it-tibba, jew it-tib talon, jew il-komma, kollha jkollhom xi ħaġa differenti. Fil-fatt grazzi Annalise ukoll, il-ġojellerija li qablet ilha Lucien vera sabiħa wkoll magħha qablet immens. Daw it-tip ta' two pieces jiġifieri da' sets Romina dis-sena ħa narawhom ħafna. Ħa narawhom ix-xitwa kollha u ħajbqgħu sejrin anke fil-mezzu temp, ġifieri jiena voglia tkun ix-xitwa da ma bdejtx imma nkun ġiet naħseb. Żgura ġiġa tkun tafu anke l-moda sew minn qabel inti għax kważi tkun tistajdilna. Jiena peress ħafna s-sajf, allura moħħi dejjem imxu. Sejka tidra raw iżjed din is-sena. Anke bħala coats, issa ġifieri iktar tard nibda nġib coats u hekk, ħa naraw coats kuluriti. Ġifieri mhux kollha suwed kif konna naraw qabel. Is-suwed huwa l-kulur ta' dejjem, sewwa ma nistax ngħid. Ħanaraw ħafna royal blues, Italian pinks, orange. Ikkonna dawk il-colors, imma ovvjament ikun għadda tatti ta' xitwa. Mhux pastel, jiġifieri pereżempju jekk qed ngħidu orange huwa burnt orange. Jekk qed ngħidu pink huwa Italian pink, jekk qed ngħidu blu huwa royal u navy. Issa din waħda mis-sets. Din libsa jew top għax isat fixkilna ta'. Huma top u dublet. Top u dublet. Kif tistgħu taraw il-materjal huwa elegantissimu huwa vera kankan titħossok li libsa iva. Il-gowd is-sena kif qalt innanka Lucien reġa' moda ħafna wkoll. U di l-istess għandek dublett u top hija outfit elegant immens speċjalment is-sajna ikun hemm forsi xi mothers li jridu jmorru għall-graduation dik xi ħaġa mhix tas-soltu. U l-istess jew forsi jkollok tieċi u okkażjoni din li xtaqt ngħid li tajba għal fil-għodu u għal fil-għaxija. U l-istess di tista' faċilment u mbagħad wara pereżempju biex tagħmel aktar casual. Jiena ma naqbilx ma dawk in-nies li jgħidulek għax set ħan ilbishom dejjem kif inhuma. Dawn huma ditta tajba ħafna huma washib huma kollha washable, jiġifieri mhix kif konna ngħidu forsi jekk ħataħsilhom separatament ħaj il-kulur ta' wieħed ħaj fejdja. U l-istess din faċilment ħafna wara l-okkażjoni tilbes pereżempju top ma' qalzit is-suwed, id-dublett biġlek u top. Ġifieri tista' tvarja għall-okkażjoni definitely li hekk kif ma' dublett is-suwed ma' qalzit is-suwed tista' tvarja. Ma' tilbes il-coat is-suwed jew xi xi tista' tvarja mhux ħażin. Sabiħ ħafna qed naraw dak id-dettall. Dak huwa beaded ġifieri fuq id-drap stess hija u tfisher. Xerqitilha din libsa ra. Iva, xerqitilha. Kont hemm libsa li tixraq aktar minn oħra, ġifieri tiskanta. Xerqitilha. Xerqitilha anke l-fit tagħha toqgħod vera fit sabiħa. Ħanfakkarkom ukoll Unique Taste li jinsabu l-belt, ħantukom aktar informazzjoni billi anke tistgħu iċċempu f'dak in-numru. Tmorru triq San Juan il-Belt Valletta, hemmhekk isibu l-Unique Taste triq il-ganċ, taraw ganċ tajjeb. Mala ħajti kemm tinżlu taraw ftit iktar l-isfel, taraw hemmhekk bir tal-linja Unique Taste tal-Belt Valletta fejn tistgħu taraw kull tip ta' libsa li tixtiequ inkom anke kull tip ta' okkażjoni. U jiena ovvjament inħaġġiġkom biex tmorru taraw kollezzjoni sabiħa li għandna proprju bħalissa li għandha Giuseppe. Imma ovvjament isa li għandna ħna hawnhekk ukoll. Għax aħna hekk hawnhekk ukoll Unique Taste tal-Valletta. Mela. Mela, issa qed naraw din l-outfit li għal darba oħra hija dik. Isu l-istess stil, imma differenza. Insibuha f'sizes. Kif dejt tajt l-ewwel? Jiena nħobb il-qabben. Sizes differenti, ma kollhom xi ħaġa differenti xi ħabba sizes. Differenti totalment di. Di fil-fatt qed innaraw il-kmim li huma smart dak it-tip ta' lacing, mhuwiex lace huwa
xi ħaġa sitru wkoll sabiħa mens kif tistgħu taraw anke l-fit tagħha hija vera fit classic ħafna vera sabiħa. Ma nafx imma jiena anke qed nara fuqha ħelwa hekk toqgħod u hekk se jkunha xi klassika ġew. Din xi ħaġa toġobni ħafna. Hija xi ħaġa meta ngħidu hija libsa eleganti and you can never go wrong b'dat tip tal-biesi. Kif qatt anke għal żewġ outfits l-oħra li rajna. Daw tista' faċilment dvarjhom imbagħad jekk tajt mhux tlaqta hemm. Jiena niddejjaq li dak li jkun xtara libsa l-okkażjoni u tilqa' hemm. Libsa bi ftit żgħira immaġinazzjoni, speċjalment jekk tkun bħal din li hija dublet u top. Tista' faċilment iva di blu. Di blu and gold hija eleganti imment. Faċilment li tista' tbiddel. Iva tista' vera tibdilha. Pereżempju, dis-sena moda ħafna nkaqlitzet blu, issa aktar qudiem. Inkun nista' nġibilkom anqaqlitzet u omos, nibdew nġibu naqra iktar casual smart. Jiena daw naqra hekk eleganti, naqra mhux tas-solt inħobhom ħafna, però issa bdejna wkoll anke jkollna dak in-naqra ta' casual smart għal dawk li jridu anke jibdew jaħsbu għall-miliet dik ix-xi ħaġa mhux tas-solt huma xorta ġifieri fuq l-istil casual, ma dawk inġibuhomlhom il-ġimgħat li ġejjin. Mela ħana nirringrazzjawkom ħafna, ħana raw iżjed jew dawk. Le, illum dawk. Illum dawk, all right. Grazzi ħafna Josette, nirringrazzjak ħafna. Grazzi lilek. Grazzi anke lill-modelli li ġibilna. Ġimgħa dieħla naraw anke xi evening dresses. Isa, hej, mela dawk li verament iħossom li jħobbu dan it-tip ta' xogħol u jħobbu dan it-tip ta' ħwejjeġ. Irċevejna stok kbir ħafna Romina. Fil-fatt anke biex ħadd l-affarijiet illum kien li daqsxejn ta' problema mhux ħażin. Għax aħna l-belt ma nistgħux nidħlu kull jum. Għandek raġun, Iva. U llum insir ta' tuħda minn dal-ġurnet, però xorta. U tinsiex, imma insomma, ovvjament sakemm tiftaħu tiftaħ l-affarijiet tulka xi ssibx dik il-libsa li titiġi hawnhekk biex anke telespettaturi joħdu xi ftit edeqat, però nemmen ħafna li wieħed ukoll jista' jirrikorri l-Belt Valletta dan il-unique taste tal-Belt Valletta biex jaraw bejn jaħstess ukoll il-kollezzjoni verament sabiħa. Grazzi lil Josette mill-unique taste tal-Belt Valletta qed jidhru wkoll ir-rigali tinsewx, dawka proprju għalikom għal min ħajpart. Teċipa, jibbatu ovvjament mistoqsijiet li tkom tixtieq u saqsu l-esperti tagħna fuq 506-1-6750-5061-6750 qed ngħidu wkoll bil-mod imma fuq l-iskrin sat-televiżjoni tagħkom jidher ukoll ukoll in-numru. Saqsu l-mistoqsijiet li tixtiequ u kull ġimgħa aħna nkun saw ntellgħu dawk ir-rigali kollha hemm ħafna rigali, rigali ta' irtok li huwa minn Golden Rose, għandna rigali dejjem inbidel kull ġimgħa wkoll tal-ġellerija minn Antara sanna wkoll prodotti tax-xahar grazzi l-Extreme Trading. Wkoll prodotti tal-grazzi li l-Beauty Cosmos u grazzi wkoll anke l-Skindi Beauty Clinic, diversi vouchers insomma dawk ma rigali li tistgħu terbħu. Ibqgħu magħna minn hawn ftit ħin ieħor se naraw propju lill-protagonista tagħna lil Jacqueline Timbidel. Ibqgħu hemm. Mela, fostna issa jinsabu l-esperti preparati ħafna ġara l-eki. Ġalumi. Fanċa xienza. ċinu? Fanċa xienza. Xtaħbaddi. Fanċa xienza. L-esperti. Ma fimtek, xta xorta? Fanta xienza, xandu xienza. Mur ma mux ek għala u. Fanċa xienza, għal. Mela, wasalna biex nortu, biex nortu, għala biex ħatħawatni. Mela, Wasalna biex nintaqgħu ma fakru nifti Jacqueline u Jacqueline bis-serjetà kollha ibqgħu magħna sa l-aħħar ħadd taraw il-bidla fuq Jacqueline proset tassew ekkolha kemm minnkom. Jacqueline tista' toħroġ. Wow, oħroġ ċara. Iktar isfeħ naraw hekk ħalli nġeħdejk. Ma jistax Mandiġ klim biex nfisser l-veru proset il-tim kollu ta' belle donne. Menti għattajtek għax inti għatli jieġi xieġi mux xorta xorta ħanħu għos, jow jisa vera tara. Le, vero, vero. Lent għajt ma kom vero għat peċir ħafna inti għamakom, ħafna. U kolla mirtu l-almut ta' kom biex tġibuni ħajar.
Millijien, veru prosi. Mela ħan nirsqu ftit lawnek, inti kont sabiħa ta', imma mbagħad kif aħna dejjem ngħidu. Xi naqra jew ftit tersaq aktar lawnek dej doret, xi naqra jew ftit ikollna bżonn dik innaqra bidla xi kultant u ġvera biex inħossuna aktar komdi. Mela il-xanxa x'jenza. Għana għu xandek taj. Panza xienza. Bi xienza tijaj. Tibħal protagonista. Xej, kim ma nortu? Bi xienza tijaj, ġitan di Jacqueline, she's very nice. Karatru għad pieċir naħdem maħħa għax malli ġiet għart li għalli fidejk kiena, għart li dejjem ix-xogħol tiegħek oġobni fuq belle donna hawnhekk. Għart li oj meta bniedem tiegħek ħalli fimni karer ta' xara. Meta qalt li tilax ħanbidlek mill-kulur, ħanbidillek tana mekna għalajt qudiem fil-blond ma jkunu fajn irqaq, kemm inti kna għadik id-dera iżed glow, kemm għandek iżed mhix ikun dik xi ħaġa solid, glow. Neħajtilha ħafna mill-volum tax-xar, ġekk għandha ħafna xara oħxon. Infatti meta provajtilha ċertu prodott. Yes, bravo! Għattat, għax bid-dublet, ħana għax il-bist il-lum. ċilbi. Għara kemmu, kollu xiexraqlu, ħana raw ftiċlu li bis soqte. Ma tax tamil taħtek. Le, ħabal għandi għal aħħar darbit. Servini rom il-ħan. Għandi għal ġimma. ċizzi, tajdilna. Tajtilha mill-volum. Taħħa ħafna, laħaffaftilha ħafna mix-xar, neħejt ħafna. U anka mill-tila stajr jekk ix intaħser xara li stajr ħaj jibemmek. Għax rajtila u zajtila ftit nerrix il-krim. Nerrix il-krim. Il-conditioner, nerrix il-krim. U għad għarif xur, mbaħt għod zidu li jinto. Eja, kompli. Mbaħt, rom. Eħe, rom. Għan ejti l-ak hirom. Aw, għalbiti għaj għajti. Għajti. Eh, xizziet. Ej, jaj, ġandaw tiġilet maħna. Ej, jaj, dinna zzie. Umbad, għamiltila ek. Għamiltila ek. Ek. Ferfirtura. Ferfirtura. Ixara. U ġija vera tajjeb. Ġifiri ġija. Ġija għart li għara. Tajjeb, għart li għakina naħser xari. Għaj, għod li kifinu. Bravo. Ħanna ħilek il-mike mallu għahna nitkelmu f'tik mallu. I love you, Mario. Aj, mama. Mela, l-ir talk. ħanħallu l-orna titkellem. Mela, Jacqueline, bil-kem kella bżon make-up, għax Jacqueline għanda d-daħqa vera ħelwa minna għanda jneja u xuftaja jitqu fl-imkien, allura meta s-sib il-xaħattek anka kważi jek ma tamillu xej, diġa bizzejiet. Mela, ovvjament l-ewel u rejnijom kif għamminna l-Foundation u zajti l-Almus Foundation. Fuq majnija ma nfazizzajċ ħafna fil-fatt kull ma għamiltila naqra liner u għamiltila naqra eyeshadow cream fuq u skurajtila ftit fuq l-eyeball. Bla xeru użajtila il-plum color biex ukoll jidħol mal-kulur ta' xara. U għamiltila daqxej ta' lipstick ta' kulur biex jinqala naqra. Very nice. L-lum għorajnijom kif isir il-foundation l-orna. Min ma rranix mill-bidu għorajna l-foundation għallora segguna fi repetizzjoni. Thank you, Lorna. Mela, issa ħanitkellmu dwar il-libsa li lbisna lil Jacqueline. L-ewwel ħaġa nixtieq inkompli ma' sħabi. Għandha karattru vera ħelu. Ħadna pjaċir nitkellmu ħafna magħha. U vera Mario. Illum nistgħu ngħidu li naħseb kulħadd ħareġ sudisfatt komplut. Libsa li libista hija libsa pjuttost sempliċi, però fiha ħafna kazz fid-dublet, ma nafx jekk jistgħu xera. Fiha ħafna kazz u dawk il-kazz jiġifieri tagħmel id-differenza. Tagħmel id-differenza kollha. Thank you, grazzi. Tagħmel id-differenza kollha anke għalfit tal-libsa. U mbagħad għamlilha dik ix-xogħol magħha li jiena vera toġobni. Na romek, na ra romenti. Proset, proset li l-ġazet, proset li kolli niktejs, infakkar komu kolli, wieħed jistajbat inna l-SMS, il-numru 506-1670. Mela, ekku, dak il-numru biex tkun tistgħu tipparteċipaw bħalma mla Jacqueline. Dak l-imsiriet li għandha dak li għorejna? Iva. Illa jiskem għadu zbieħ. Diskanta, u. Mela, hija. Da xej xaħġa sempliċi, għalix ma dik l-istola u l-broċ li għanda ma tistax tagħmel imsiriet kbar. U biex xarqasir u anka bil-karattru ta' Jacqueline. I iktar
iktar nara jiena bimsilet Zarek. U kont se nkompli ma' Josette jiena billi ngħid li tlibbisha xi tlibbisha il-Jacqueline joqodilha kollox għaliex il-karattru tagħha tant outgoing u jaqlaħħa li tagħmlilha x'tagħmlilha din mara jidher tajjeb kollox fuqha. Process. Mela, ħan nitkellmu wkoll ma' Dorjet, ħna wx għandha tgħidilna wkoll Dorjet. Mela, Jacqueline ġiet għandi u għandha karattru ħelu ħafna naqbel ma' sħabi hawnhekk. Però għandi ġeneralment jiġu biex jistriħu jkunu naqra fil-kwiet iktar milli l-ċajt li kellna hawnhekk waqt li konna qegħdin nagħmlu l-programm. Allura għamilna facial. Naddaft il-ftit il-ġilda li x'kella bżonn li tnaddaf il-ġilda u għamiltilha wkoll moisturizing treatment. Għaliex il-moisturizing treatment kellha bżonnu peress li il-prodott li qed tuża forsi mhumiex qegħdin jagħtuha biżejjed għal bżonn tal-ġilda tagħha. Hekk ikunu preparat għall-irtok meta tiġi hawnhekk tkun tista' tkompli fuqha b'iktar faċilità l-orna u ma jonqos li dortilha l-ħuġbejn. Il-ħuġbejn dawk huma l-ewwel ħaġa li nfittex jiena ma kinux ħażina, però kellhom bżonn li tirranġhom naqra u tagħmel naqra raffinar tagħhom. Grazzi. Il-riżultat issa ħareġ kollu bejnietna l-koll. Kien din iktar imsigda, grazzi wkoll il-Dorjet. Għanfakrum ukoll rigward il-website li hija www.belle-donne.net. Fil-ġimgħat li ġejjin ukoll nkun nistgħu nitlu fija forsi anke d-direttur ikollu ċans ukoll li nitlu fija u anke nurukom kif tinħadem biex nurukom kemm hi verament easy. Minix isaqsina xi mistoqsijiet għandkom isibu il-kontakt fejn tmorru fuq il-kontakt u tibatu il-mistoqsija li tixtiequ. Nafu li hemm ħafna li qed jużawha proprju din il-website fil-fatt kelli diversi mistoqsijiet li għaddejthom anke l-Dorjet li batunna proprju mill dina il-website u nixtieq ningrazzja anke għal dawk kollha li qegħdin jużaw proprju din il-website għaliex qed tkun interessanti ħafna, interessanti l-mod li anke il-persuni li forsi anke ma sibx prodott li nkunu forsi ġa tkellimna dwaru f'dik is-sezzjoni tkun tista' taqleb anke f'episodji differenti u tara hemmhekk bajnija wkoll stess l-affarijiet li nkunu tkellimna fil-fatt mill-filmati wkoll li jekk wieħed forsi tilef xi programm nkun jista' anke jarhom. Fil-fatt ħad tkun aktar aġġornata li x-ovjament minn bdejna din is-sena fil-fatt se jibdew ikunu magħkom minn hawn u ftit ġranet oħra fuq il-din il-website fil-fatt bħalissa jsibu dawk li għamilna kważi sal-aħħar tal-programm tagħna tas-sena l-oħra. U minn hawn ftit ħin ieħor hekk grazzi wkoll lid-direttur tagħna hemmhekk isibu il-website fejn ukoll tistgħu tmorru fuq il-filmat għandkom diversi icons li qegħdin taraw fejn tistgħu tmorru anke fejn kemm xi persuna li tixtieq tara xi filmat tmur fuq l-isem, tajjeb kemm tafsu u mbagħad ikun qed jidhru anke kemm il-filmati kif ukoll anke jekk tmorru fuq il-filmat u tafsuh kemm tagħmlu play tistgħu tmorru u kif tagħmlu play tkun tistgħu taraw il-filmati kollha b'diversi tratti, b'diversi informazzjoni tal-prodotti li jkollna tajjeb u anke jkollna diversi. Nistgħu ngħidu hemmhekk isibu anke l-esperti tagħna fuq xi xkellmu hemm tratti ta' kull tip ta' fil-fatt l-ewwel darba li bdejna u nibqgħu għaddejjin sakemm ovvjament spiċċajna l-programm tagħna sena l-oħra fil kif hemm diversi wkoll it-tratti anke tal-protagonisti tagħna u anke ta' kif inbidlu fil-before and after u anke xogħol li jagħmlu l-esperti tagħna. Hija interessanti ħafna l dawk li anke jħobbu jsegwu l-programm tagħna Belle Donne. Insomma, morru wkoll fuq il-kontakt jekk intkom tixu saqsu xi ħaġa għaliex hemmhekk issibu wkoll fil-fatt hemmhekk morna fuq kontakt us. Hemmhekk ukoll issibu fejn intkom tistgħu titlu tagħmlu l-messaġġ tagħkom u mbagħad kif tikbu l-messaġġ tagħkom kemm ovvjament tibatuh u jasal dirett għandi u jien inkun nista' naqraħ u ovvjament inkun nista' waslu anke l-ħbieb tiegħi jien kellha nkun nista' anke iwġibkom jiena stess meta intkom ovvjament issaqsu xi ħaġa personali anke lili. Grazzi ħafna. Bdejna wkoll il-Facebook il-ġimgħa l-oħra. Skużawni ma kellix ċans nidħol fih, tal għalfejn ngħidilkom jien. Il-ġimgħa l-oħra law ma inħalli xi ħadd ieħor ta' joħsibu hemm xi ħadd ieħor joħod li ħsibu, ġifieri. Imma I promise you li ħanidħol u ħanara naqra anke suġġeriment li forsi intkom battuli. Żgur ħansib ċans forsi anke during the weekend li nara wkoll il-Facebook ta' Belle Donne. Mela, grazzi ħafna li kontu magħna, però sa wasal il-ħin li ntellgħu ukoll xi ħadd li se jkun iffortunat li batilna wkoll mistoqsija
طيب و او طيب نعيدلكم لي من الدين يتيبتنا بروبيو شي مستقصية فول اس ام اس 506-1675-0 قالونا بروست حفنا تال البروغرام وانترسانتي حفنا غراتي تال الانفورماسيوني لين كوميدين التونة شهات من او ما وش بروست ماريو ساك تريدو تباتو بروست ماريو عملو انتكم Imma Mario wedkom ħafna affarijiet il-ġimgħa l-oħra. Tajjeb, il-ġimgħa l-oħra wedkom ħafna affarijiet. Issa jekk min jagħmel. Oqgħod kuta xi kollok ittihom li tajta hawnhekk qed ittihulhom. Mela grazzi lil Mario l-orna sħawdex lil Jose lil Lucien u anka lil kemm nieħu paċenzja bihom. Il-Dorjet, grazzi wkoll lilek tal-joġeb tkun magħna wkoll. Mela, li tittina xi ħaġa int. Et-tisħetina. Et-tisħetina. Jina ġibtilkom kart. Sena ftit, taħna mill il-mik. Mixejn, mixejn. Ma minn qalbi għalikom, għax veru xirkom. Jina wara l-program, u jina t-tila l-essa hija t-tila ġibtilna s-satina fuqat il-program, għax bitta ċita ruħa. Tiċ niftħuwa? Niftħuwa. Xan niftħuwa. Mela saħat tant nix kemmu sabiħa. Thank you very much. Twol, belle, donne team. Brava. Thank you. Tixna mlo fuq il-mejda ħana rawa? Għamela fuq il-mejda ħana rawa. Ek. Grazzi, napprezzaw ħafna. Gentila ħafna, grazzi ħafna, gentila ħafna, grazzi ħafna li x-napprezzaw ħafna. Tal-li u koll xsibt fina, ġdan u għamet għandkom tajtuna kart bħal dik, jisin jalli għanka għandkom xsibtu fina. Grazzi, nispero kiet esperienza sabiħa. ħafna sabiħa. U għall-ewwel fimni bdejt xejn għax jiena neċita ruħi bdejt. Għajdilhom li vera ma tiddejjaqx magħna. Oħti nominatni biex niġi magħkom u ma dejqgħet xejn veru għandkom tim veru super. Ġifieri ħa ngħidu hekk, kif tarana f'Pengina? Jew nidru differenti meta tkun qed tissegguna. Le, kif narakom minbinġikom u issa konfermajt iktar. Okej. Grazzi lil Jacqueline, grazzi lilkom kontu magħna sakemm nerġgħu nintgħu bħalhom ġimgħa. Insellmilkom lejli t-tajba minn segwina fil-għaxija u ovvjament il-kumplament tal-ġurnata t-tajba minn segwina fil-għodu.